Nilqakom għal din il-taħdita li jmiss ta' din is-sena mis-sensiela ta' tradizzjoni orali. Din hija r-raba' waħda li qed nagħmlu din is-sena, imma fil-fatt hija waħda minn 3 taħdidiet li se jagħmel l-antropologu Michael Deguara biex jitkellem dwar il-mod kif nistgħu nagħmlu riċerka fil-qasam ta' tradizzjonijiet orali u naturalment se jiffoka b'mod ġenerali fuq l-etnografija. Imma dan għalina huwa importantissimu għax fil-waqt li fit-taħdidiet li għamilna tista' tgħid matul dawn is-sena u nofs qafasna ħafna fuq il-kontenut fuq it-tradizzjoni tinfushom. Din id-darba kien hemm drabi oħrajn, imma speċjalment din id-darba b'din is-sensiela ta' 3 taħdidiet biħsibna nafsu ħafna iżjed fuq il-mod kif inħarsu niddokumentaw is-suġġett tagħna li huwa tradizzjonijiet orali. Għalina dan huwa pass kbir il qudiem għax dan huwa investiment mhux biss fir-riċerka li qed nagħmlu issa miktar u iktar fir-riċerka li nittamaw li riċerkaturi żgħażagħ jkun jistgħu jagħmlu minn issa l qudiem. Għaliex dan huwa qasam li għandu ħafna potenzjal u dan il-potenzjal hemm bżonn illi nisfruttaw. Bħala Dipartiment tal-Malti nemnu ħafna li dan huwa qasam illi jeħtieġ jikber u hemm ħafna fejn jikber u japprofondixxi ruħu. Nista' nħabbar ukoll li f'April bl-għajnuna ta' bil-ħidma fil-fatt ta' Ġużi Grazz se nagħmlu taħdita wkoll marbuta ma' riżorsi oħrajn li għandna f'pajjiżna u ma' proġetti oħrajn li qegħdin isiru f'pajjiżna fost oħrajn mill-Arkivju Nazzjonali u mill-Università ta' Malta. Dan nistgħu nħabbruh fil-ġimgħat li ġejjin. Illum l-ewwel taħdita ta' Michael Deguara dwar l-qbut ta' tifsir li insiġna l-ewwel taħdita minn 3. Grazzi Michael tal-li aċċettajt. Grazzi lilkom. L-istedina u ħerqanin biex nisimgħu speċi l-suġġerimenti tiegħek għal kull min hawnhekk u se jara dan il-filmat u interessat li jaqbad dan ix-xogħol. Grazzi ħafna. Grazzi. Mela, jiena ħankun qed nitkellem naħseb f'dan jew. Mela, l-ewwel nett nirringrazzjakom tal-li ġejtu, nirringrazzja wkoll lill-Adrian tal-istedina tiegħu u forsi għall-bidu rrid nara ftit kif napplika dak li jiena tallimt dwar il-metodu etnografiku għal dak ix-xogħol li jagħmel dan il-grupp dwar it-tradizzjoni orali. Għax għalkemm da żgur li hemm ħafna konnessjonijiet, l-etnografija hija ovvjament metodu li ssawret f'ċertu ċirkostanzi li forsi huma differenti minn dawk li qed taħdmu intom. Jiġifieri il-ħsieb tiegħi u li għalkemm it-titlu huwa ħarsa lejn il-metodu etnografiku, din l-ewwel taħdita ħad tkun sa ċertu punt iktar l-isfond għaż-żewġ taħditiet li ġejjin. Jiġifieri f'dit taħdita mhux ħajkun hemm daqstant dwar metodoloġija prattika, biss ħajkun hemm esplorazzjoni tal-ħsieb li wassal għal dik li hija l-etnografija kif nafuha llum. U fil-fatt minħabba fekk l-ewwel taħdita semmejta l-kobba mħabblax. Ħankunu qegħdin naraw qisu id-dilemmi, it-taħwit, il-paradossi, il-kontradizzjonijiet li żviluppaw f'did-disċiplina. Jekk xi ħadd huwa kurjuż fuq x'inhu r-ritratt li hemm fl-isfond, dak huwa l-antropologu Franz Boas li huwa meqjus bħala l-missier tal-antropoloġija Amerikana fejn hawn qed jagħmel rappreżentazzjoni ta' ċerimonja ta' tribu Kwakiutl. Għażel dar ritratt fost l-oħrajn għax sa ċertu punt kieku llum potenzjalment dar ritratt ma jistax isir minħabba ċertu sensitivitajiet ġodda li qamu minn dak iż-żmien law. Mentri fil-frattemp dan ir-ritratt għena niddokumentaw ċertu prattiċi li minn dak iż-żmien law potenzjalment intilfu. Jiġifieri fih dan ir-ritratt għandu ċertu kontradizzjonijiet li ħankunu qed niddiskutu.
Il-titlu l-anqbut ta' tifsir li nsiġna ħattu minn ċitazzjoni ta' Clifford Geertz. Naturalment fit tliet taħdidiet ma nistax nagħtikom l-enċiklopedija tal-etnografija li ħantikom huwa dak li jiena forsi hija ftit perspettiva personali, forsi ftit suġġettiva, imma ħantikom dak li jiena l-iktar sibtutli fl-esperjenza tiegħi u kif qed ngħid xi ftit il-bixra tiegħi personali ħajkollha. U Clifford Geertz kien qed jikteb f'ambitu fejn kien qed jimexxi l-etnografija minn dik li kienet it-tradizzjoni pożittivista li hija l-iktar tradizzjoni li aħna nassoċjaw max-xjenza kif tradizzjonalment nafuha fil-punent, għal perspettiva iktar interpretivista. U iċ-ċitazzjoni ta' Clifford Geertz hija din, bħal Max Weber jiena nemmen li l-bniedem huwa annimal li jinsab imdendel fl-anqbut ta' tifsir li huwa stess niseġ. Għaldaqstant b'kultura nifhem dawk l-anqbutiet u l-analiżi tagħha huma għalhekk mhux xjenza esperimentali li qed tfittex liġi fis-sens ta' liġi bħal tal-fiżika jew tal-kimika, iżda waħda interpretattiva li qed tfittex it-tifsir. U dan huwa almenu l-approċċ li jiena nieħu lejn l-etnografija, li l-etnografija hija xi ħaġa li trid twaslek għal xi ħaġa xi tfisser, mhux għax xjenzi oħrajn ma jtunix il-perspettivi tagħhom jew il-perspettivi tagħhom mhumiex validi, imma il-perspettiva li nażel jiena s-soltu hija din. Il-mistoqsija min jien u f'dan il-każ la kien eżerċizzju ta' narċissizmu u lanqas ma kien b'xi mod jinnaf biex biss il-mistoqsija min jiena l-etnografu hija importanti ħafna. Anka raġuni li la darba aħna mxejna mill-pożittivizmu għall-interpretivizmu, il-fatt li inti qed tistudja soċjetà, inti fil-verità m'intix dik il-proverbjali dubbiena fuq il-ħajt ġast qed tosserva mingħajr ma tinfluwenza dak li qed jiġri madwarek. Anzi, min inti huwa l-ewwel nett ħajaffettwa ħafna l-osservazzjonijiet tiegħek. Sewwa, issa dak forsi jekk nieqfu sa dak il-livell nistgħu ninvokaw il-kunċett ta' bias, nistgħu ninvokaw il-kunċett ta' suġġettività li għal daqstant inti min inti huwa sa ċertu punt ostaklu għar-riċerka tiegħek. Madankollu hemm kunċett li jmur lil hinn minn hemm li ħanesplorawh iktar fit-taħdidiet li ġejjin li huwa l-kunċett ta' riflessività. Il-kunċett ta' riflessività hu li finalment la aħna qed infittxu t-tifsir fl-etnografija, dak li nosserva jien ħajkun moti il-forma tiegħu minħabba jien min jien. U jiena ħan innota ċertu affarijiet minħabba li jiena għandi ċertu kwalitajiet ta' personalità, ta' ġeneru, ta' età, ta' kultura. Dak il-profil tiegħi ħajaffettwa l-osservazzjonijiet tiegħi. Jekk jiġi xi ħadd minnkom, il-koll aħna individwi bil-profil tagħna differenti, intom ħadd innotaw affarijiet differenti. Issa l-imperspettiva hija l-iktar valida. Kollha huma validi fil-verità, il-validità toħroġ mir-rigorożità li wieħed jipprattika. Jiġifieri ir-riflessività, il-kunċett tagħha li dik is-suġġettività tbiddilha mhux f'ostaklu imma f'xi ħaġa li tajnek tislet iktar informazzjoni, iktar tarif minn dak li inti qed tosserva. Apparti minn hekk hemm ukoll il-kwistjoni ta' onestà fiha, jiġifieri dan meta aħna qegħdin nistudjaw xi ħaġa xi fenomenu soċjali jew jekk qed nistudjaw xi grupp soċjali u aħna qegħdin hemm, aħna qegħdin preżenti, ma nistgħux ngħidu li aħna ma konniex hemm. Jiġifieri il-fatt li inti qiegħed hemm qiegħed jaffettwa l-osservazzjonijiet u għandu bħala punt ta' onestà wkoll jiġi rifless f'dak li nkunu qegħdin nikdbu. Minħabba li dal-grupp huwa fuq
fuq tradizzjoni orali, il-mistoqsija minn jiena qed nara bħala n-narrattiva tiegħi li tinfluwenza n-narrattivi li noħloq. Jiġifieri jekk jiena nagħmel etnografija dawk huma n-narrattivi li qed noħloq, imma b'xi mod huma influenzati min-narrattiva tiegħi. L-ewwel laqat ma' tradizzjoni orali tiegħi naturalment kienu in-nanniet. Jekk qed innutaw li wieħed mir-ritratti huwa ħafna iktar ċar mill-oħrajn, dak huwa simboliku, huwa nannu li ma tantx niftakar għax miet meta kont għadni żgħar ħafna. U għalija dik tfisser kull darba li mietu n-nanniet ħassejt li qisha nħarqet librerija li qisu l-erf tagħhom li f'dak li irnexxieli nislet minn għandhom jew li b'xi mod forsi naf jkunu kidbu jew b'xi mod għaddew lil xi ħadd. Meta persuna tmut, persuna li hija repożitorja ta' tradizzjoni orali jimut ħafna erf magħhom. Minn nannu Joseph li huwa nannu li qiegħed hemm fuq l-iktar li niftakar għalija kien l-introduzzjoni tiegħi għal ħrejjef, kien jgħidli l-ħrejjef fuq il-ġiganti, l-leġġendi, l-witil għasel. In-nanna Lila, propja jisma Manuela, li hija niftakar qed naqra dal-ktieb ta' Guido Lanfranco fuq l-użu tal-ħxejjex f'Malta. Eżatt, u speċjali jiena ma kelli l-ebda idea li l-familja tiegħi kienu jużawhom, u speċjali qed inqalleb dal-ktieb hija hawnhekk jgħid li pereżempju l-wart kien jintuża biex jagħmel ħall il-wart u qed tispjegali kif kienu jagħmluh. Jiġifieri kultant dak l-erf qisu jrid ikun hemm dak l-istimolu biex jibda joħroġ. Inna Stella li apparti l-erf tagħha fit-tisħir jiġifieri li dak ukoll huwa sors kbir ta' informazzjoni u sors kbir ta' interess. U għaddietu b'mod interessanti ħafna fejn kellha dal-ktejjeb li anka riċetti ġeneralment kienu jkunu msemmina l-persuna li tagħhomla. U inna Salvu li sfortunatament ma tantx niftakru, anzi kważi ma niftakru xejn, jiġifieri għalija dik hija parti li ħatibqa' vakanti. Min jien mill-aspett ta' xogħol li għamilt u forsi hawnhekk bil-benefiċċju li qed nħares lejn il-passat ħloqt qisu narrattiva żgħira wkoll minnhom l-affarijiet. Ir-ritratt ta' fuq ix-xelluk kien għalija l-ewwel toma ta' fieldwork li kien assignment li kelli bħala student universitarju fejn kellna nanalizzaw purċissjoni tal-ġimgħa kbira, deċidejt li minkejja li jien mill-Most allura hemm purċissjoni tal-ġimgħa kbira hemmhekk, iddeċidejt li mmur iż-Żejtun. Id-destin rrit li kelli ngħixem għal 5 snin u nofs wara ma dakinhar ma kellix ħiel, jiġifieri. U hemmhekk rid nara xi ħaġa li forsi hija familjari għax purċissjoni tal-ġimgħa kbira kont naf x'inhi, ma speċifikament ta' dik il-lokalità qatt ma kont mort. Allura rrid nara xi ħaġa bajnejn ġodda u dik hija xi ħaġa li fl-etnografija hija importanti li met inti qed tistudja xi ħaġa li hija familjari ħafna, inti għandek ċertu vantaġġ għax inti taf il-kuntest ħafna iktar milli kieku xi ħadd barrani li għadu kif niżel minn fuq l-ajruplan u qed jara x'qed jiġri madwaru. Madankollu huwa veru wkoll li meta xi ħaġa hija familjari inti trabbi qisu blind spot għal ħafna affarijiet, jiġifieri importanti li anke meta qed nistudjaw xi ħaġa familjari nħarsu lejha bajnejn kemm jista' jkun ġodda. U ktibt l-ewwel toma ta' fieldwork titgħallem mill-iżbalji għax l-ewwel ħaġa li għamilt kienet li ppuntajt recorder f'wiċċ l-ewwel persuna li sibt, jiġifieri li eventwalment irrealizzajt li huwa wieħed mid-nubit kardinali li tista' tagħmel fl-etnografija. Fit-tieni ritratt dak jirrappreżenta l-fieldwork li għamilt għat-teżi tal-ewwel lawrea mill-Università ta' Malta fejn għamilt fieldwork marġil homeless u apposta naf li hawn ħafna nies f'dal grupp li għandhom għall-qalbhom il-Malti, ma apposta użajt il-kelma homeless u mhux bla dar. Għal-raġuni li hawnhekk semmejta l-importanza tan-narrattiva. L-importanza tan-narrattiva raġuni li
kull persuna kellu storja u forsi li ġabritom flimkien kienet li kienu qegħdin joqogħdu f'dal ċentru li jieħu ħsieb irġiel li spiċċaw ejja ngħidu bla dara issa. Imma li fil-verità kull wieħed minnhom kellhom l-istorja tagħhom u kienet dik l-istorja, ġifieri dawn mingħajr dik l-istorja huma biss statistika wieħed jista' jgħid forsi f'did-dar kien hemm tant nies, kienu tant l-etajiet kienu tant, eċetera. L-etnografija li għandha li ħafna drabi, speċjalment l-etnografija moderna, l-etnografija tradizzjonali ħafna drabi kienet issir fi gruppi soċjali żgħar, li b'xi mod jew ieħor l-etnografu kien jkun kapaċi jkopri statistikament il-grupp li qed jistudja. Fl-etnografija moderna hija ħafna iktar diffiċli li wieħed jagħmel hekk. Jiġifieri ġeneralment l-etnografija tibbaża iktar fuq ir-riċerka kwalitattiva, għaldaqstant mhijiex statistikament ġeneralizzabbli, madankollu mbagħad tagħtik ammont ta' profondità li mhux ħajħroġ mill-istatistika. U għalhekk li jiena nenfasizza dak il-kliem ta' Clifford Geertz qabel li bl-etnografija l-iktar ħaġa li ħatoħroġ hija t-tifsir. Il-mod kif toħroġ it-tifsir l-etnografija huwa diffiċli biex tisiltu minn metodi oħrajn. Rigward il-kelma homeless għaliex ħallejta bl-Ingliż, għar-raġuni li l-Malti bħala lingwa ma jiddistingwixxix bejn dik li hija house u dik li hija home u dak kien kunċett li fir-riċerka tiegħi issarraf li kien importanti. U niftakar għal-bidu li kont bdejt nistudja l-antropoloġija meta konna nistudjaw jien naf xi antropoloġija pereżempju fuq xi etnografija fuq in-Nuer li huma tribu Afrikana. U tibda tara dawn il-kliem kollha bil-lingwa tagħhom u tibda tgħid imma dan għaliex ma traduċijiex. Imma sempliċiment mill-Malti għall-Ingliż taf xi ħaġa tintilef fit-traduzzjoni, jiġifieri il-lingwa kif tista' f'ċertu każijiet tagħmel distinzjonijiet li f'lingwa oħra mhumiex qegħdin hemm, il-lingwa kif tista' tqarraq bik, kif tista' tfisser ħafna affarijiet differenti kif il-bniedem juża, ukoll hija xi ħaġa li wieħed importanti li jagħti kasha. It-tielet ritratt huwa meħud mill-fieldwork tiegħi dwar revival kulturali fin-nofsinhar tal-Italja, speċifikament fil-Pulja, fiż-żona msemmija Salento, fejn hawnhekk rajt id-dinamiżmu tan-narrattiva, jiġifieri dan kien mingħajr ma nidħol f'ħafna dettall ħarist lejn fenomenu li kien revival ta' sfin, mużika u anke ritwali tradizzjonali ta' fejqan li ħafna drabi ir-ritwali kienu jinvolvu sfin u mużika fihom infushom. Il-mod ta' kif sar dan ir-revival kien mod li minkejja li kien imsejjes fuq it-tradizzjoni kien qed isir b'mod pjuttost selettiv. Jiġifieri l-fenomenu oriġinali fejn persuna kienet ġeneralment id-diskors popolari kien li l-persuna ngidmet minn brimba, imma ħafna drabi dik il-brimba, it-tarantula, kienet qisu s-simbolu ta' ħafna uġigħ emozjonali jew personali li l-persuna kienet għaddejja minnu. Illum il-ġurnata ħafna nies jisimgħu dil-mużika li kienet kważi ħadd intesa, kienet oġġett ta' stmerrija, ta' mistħija, imma llum qed jerġgħu jivvalutawha f'dak li huwa apparti l-aspett estetiku tiegħu anke l-aspett terapeutiku tagħha li hija mużika b'ċertu ritmu qawwi li jekk wieħed jisfen magħha jista' jħossu aħjar, jista' jeħles minn ċertu emozzjonijiet negattivi. Madankollu ħadd ma rid jirreġa' lura l-arloġġ u jmur lura għal dak li kien hemm qabel. Jiġifieri l-aspett ta' kif kienu qed jisiltu mit-tradizzjoni b'mod selettiv fil-verità kien mod modern ħafna, anzi mod postmodern ħafna, jiġifieri l-iktar mod li stajt nagħmel sens teoretiku mill-mod ta' kif dawn in-nies kienu qed jisiltu mit-tradizzjoni u jażlu ħaġa imma ma jażlux ħaġa oħra minkejja li jażlu li jiftakruha forsi ma jażlux li jġibuha lura fil-preżent, kienet tagħmel l-iktar sens
fih dan it-teoriji tad-dinja postmoderna fejn wieħed għandu l-għażla li sa ċertu punt ħajjitna ġiet riflessiva, kont qed insemmi l-kunċett ta' riflessività, aħna kollha kemm aħna tant għandna influenzi li il-varjetà ta' influenzi li hemm fuq ħajjitna huwa bla preċedent. Jiġifieri mingħajr ma rridu bil-forsi rridu nażlu aħna l-identità tagħna x'ħad tkun, x'ħan daħlu fiha, x'ħan ħallu barra. U allura n-narrattiva mhijiex xi ħaġa statika, n-narrattiva anke n-narrattiva tradizzjonali hija xi ħaġa dinamika x'dejjem qed inħarsu lejha mill-lat tal-preżent. Finalment l-aħħar ritratt huwa ritratt ta' riċerka li qed nagħmel attwalment dwar il-Belt Valletta, partikolarment hija dwar il-parteċipazzjoni tal-komunità u l-aċċessibilità fil-kuntest tal-Valletta 2018. U hawnhekk hija kwestjoni ta' narrattiva fil-kuntest, jiġifieri ħafna drabi qed insib il-mod ta' kif inħobb naħdem jien u mod polivokali, jiġifieri nipprova nwassal kemm jista' jkun il-ħna differenti. Nerġa' ngħid m'hemmx ġeneralizzabilità bħalma ssib fl-informazzjoni tal-istatistika, imma huwa tajjeb li joħorġu dawn l-ħna differenti. Pereżempju, kien hemm persuni li kienu qed jgħidu li l-Valletta 2018 il-programm ħajkun ħajbra u ħadd mu ħajfhem xejn, mhux ħajkun aċċessibbli għal ħafna nies. U kien hemm nies li kienu qed jgħidu eżatt l-oppost li l-Valletta 2018 ħajkun populist, min tinteressaħ il-kultura mu ħajsib xejn interessaħ. Issa, m'għandi l-ebda mod kif ngħid isma' hemm tant nies qed jgħidu mod, hemm tant nies qed jgħidu mod ieħor, imma dawk l-ħna permezz tal-riċerka etnografika jistgħu joħorġu, nistgħu naraw dil-polarizzazzjoni, nippruvaw nifhmu minn fejn ġejja, nippruvaw forsi anke naraw l-isfond personali ta' min qed jgħid dawn l-affarijiet u naraw xi tifsir hemmhekk. Finalment, nota qasira, din xi ħaġa li jiena sorprenditni. Flimkien ma' nies oħra kont qed inqajjem kuxjenza dwar sit arkeoloġiku l-Mosta li kien f'periklu. Sfortunatament parti minnu ġiet meqruda għal kollox. Li das-sit iż-żona kien jisimha tal-Qares. F'waħda mill-itri li ktibt tfajt biċċa informazzjoni li ġiet minn Bivella li Gronier, li George Gronier li huwa l-iktar famuż bħala l-perit tal-Knisja tal-Mosta ma kellu ħafna teoriji interessanti u estravaganti fuq li Malta kienet Atlantide, fil-fatt il-titlu ta' fuq jgħid il-fdalijiet ta' ħajt Atlantiku ċiklopiku li wieħed jista' jara f'Malta qrib ir-raħal tal-Mosta. Fost l-oħrajn jikteb li dawn l-inħawi kienu magħrufin bħala l-Westa tal-Ġiganti. Jiena tfajta kważi bħala footnote u isa fil-medja din qabdet, jiġifieri hawnhekk rajt ukoll il-qawwa tan-narrattiva li taħtaf l-immaġinazzjoni u li l-immaġinazzjoni finalment għandna bżonna wkoll, jiġifieri fil-waqt li fir-riċerka għandna nżommu ċertu fatwalità, imma li dan kien fatt, jiġifieri li ġie applikat dan l-isem hemmhekk u li b'xi mod kien ta' ispirazzjoni għal xi nies. Mela, il-kobba mħabbla li huwa s-suġġett tal-lum inħarsu lejn l-etnografija u l-wirt imħallat li l-istorja għażlet li tħalli lil din id-disċiplina monnija b'dilemmi. Aw il-vjaġġ tal-etnografu jinsab dejjem bejn ħaltejn, bejn il-kolonjaliżmu u l-postkolonjaliżmu, bejn dak li hu stramp u eżotiku u dak li huwa familjari, bejn l-ispeċifiku u l-ġenerali, bejn in-narrattiva u l-erf enċiklopediku, bejn it-tradizzjoni u l-globalizzazzjoni, bejn il-preżent etnografiku fiss u l-bidla dinamika kontinwa. L-ewwel parti hija l-wirt imħallat li hija ħarsa vera fil-qosor ta' l-etnografija minn fejn ġiet. U qabel ma kien hemm l-antropoloġija kien hemm xjenza oħra jisimha l-etnoloġija. Issa biex inkunu ċari f'ċertu pajjiżi il-kelma etnoloġija tista' tfisser affarijiet differenti, jiġifieri pereżempju fil-tradizzjoni Franċiża llum il-ġurnata etnoloġija da tintuża
b'mod qrib ħafna għal dak li kieku aħna kieku ngħidulu l-istudju tal-folklor. Madankollu l-etnoloġija fis-sens oriġinali tagħha kien tentattiv biex wieħed jipprova jagħmel sens mid-diversità umana li in-nies kienu qed josservaw, jiġifieri permezz speċjalment tal-kolonjaliżmu in-nies kienu esposti għal kulturi oħrajn, għal nies b'etniċitajiet differenti u b'xi mod pruvaw jagħmlu sens minn dan kollu. Dan kien anke f'kuntest fejn kien qawwi ħafna d-diskors evoluzzjonarju. Issa d-diskors evoluzzjonarju aħna l-evoluzzjoni ovvjament norbtuha ma' Charles Darwin. Biss meta Charles Darwin ħareġ bit-teoriji tiegħu ma kienx l-unika teorija ta' evoluzzjoni li kien hemm diversi teoriji ta' evoluzzjoni. Kien hemm it-teorija Lamarckjana pereżempju fejn kien Lamarck jidher li kien jemmen li jekk jiġri xi ħaġa f'organiżmu, il-wilt ta' dak l-organiżmu ħajkollu l-istess karatteristiċi għal daqstant ġiraffa li ġebdet ftit onqa biex tiekol il-weraq ta' siġra ftit għolja, il-wilt tagħha ħajkollu onqu twil. Kien hemm ukoll ħanaqleb mal-ewwel għat-tieni punt u niġi għall-ewwel wara. Li t-teorija tal-evoluzzjoni kien hemm ftit dilemma fil-komunità xjentifika ta' dak iż-żmien bejn it-teorija tal-poliġenesi u l-teorija tal-monoġenesi. It-teorija tal-monoġenesi ovvjament hija li l-bniedem għandu oriġini waħda li dak iż-żmien kienet pjuttost iktar marbuta mad-diskors reliġjuż, Adam u Eva, u l-komunità xjentifika kienet fil-fatt tappoġġja t-teorija tal-poliġenesi li ir-razzezz u qed nuża b'mod biex nuża l-lingwaġġ ta' żmien iktar milli għax fil-fatt il-kunċett ta' razza huwa kunċett problematiku ħafna. Imma li ir-razzezz differenti b'xi mod għandhom oriġini differenti. Jiġifieri kien hemm il-monoġenesi li jibdew b'Adam u Eva, Noe, it-tlet titfal ta' Noe u fil-fatt minn hemm ġejja l-kelma pedigree is-sieq tal-arnuq għax tinferet fit-tlieta. Mentri l-komunità xjentifika dak iż-żmien kienet qed tappoġġja l-idea li fil-verità ir-razzezz differenti għandhom oriġini differenti u fil-fatt Charles Darwin għall-bidu ma kienx aċċettat mill-komunità xjentifika raġuni li reġa' ġibed lura lejn il-monoġenesi li l-ispeċi umana għandha oriġini waħda li mbagħad jerġa' torbot mal-ispeċi l-oħrajn li b'xi mod il-ħajja mbagħad għandha oriġini unika. F'dan il-kuntest soċjali nħoloq il-kunċett ta' razza biex in-nies jippruvaw jikkategorizzaw in-nies. Literalment, in-nies jikkategorizzaw in-nies. Għatta mingħajr ma ħsibta ma hekk kien. U fil-fatt fir-ritratt ta' fuq qed naraw il-Carnegie Museum Gallery of Ethnology fil-1908 fejn hemm manikkini ta' Amerikani nattivi u n-nies qegħdin jarawhom fil-vetrini palma kieku naraw jinnaf xi vażun jew xi oġġett ieħor. Kien hemm diversi esibizzjonijiet f'dak iż-żmien fejn anke kienu jinġiebu nies attwali, ġifieri mhux manikkini, u jiġu esposti. Kien hemm il-famuż roadshow ta' Buffalo Bill għandu jkun fejn dan kien jiġib miegħu diversi nies mill-tribujiet Amerikani u jesponihom madwar l-Ewropa. Il-mużew t'isfel huwa mużew li ħoloq pjuttost kontroversja, kien mużew oriġinarjament privat, b'aċċess restret, naħseb għadu fil-fatt privat. Iżda li nfetaħ għal-pubbliku dal-aħħar li huwa il-Museo di Antropoloġija Kriminali ta' Cesare Lombroso. Dan fil-fatt kien hemm diversi protesti anke biex ċertu esibiti minnu jitneħħew.
Hawnhekk waħda mill-idejat li kien hemm kienet l-idea tad-determinizmu bioloġiku u fil-fatt Cesare Lombroso bħala kriminologu li prova jara ċertu karatteristiċi fiżiċi, naf jekk ikollokx moħħok kbir jew geddumek kif ikun, u beda joħloq dan huwa il-wiċċ tipiku ta' xi ħadd li huwa propens għall-omiċidju, dan huwa l-wiċċ tipiku ta' xi ħadd propens għall-vjolenza sesswali, eċetera. Fost l-oħrajn ukoll kien hemm ċertu kolonjaliżmu intern hawnhekk, bħalma kien hemm fil-fatt fl-Amerika, jiġifieri li qed naraw huma tribujiet tal-lokal. Fil-każ tal-Italja kien hemm ċertu forsi kolonjaliżmu b'mod mhux uffiċjali, imma fejn ħafna minn dawn l-uċuħ kienu uċuħ ta' nies minn nofsinhar tal-Italja, speċjalment fi żmien il-brigantaġġ, allura kien li ttieħdu biex jiġu esposti mbagħad f'Turin, jiġifieri hemm id-dinamika tan-nofsinhar u tramuntana tal-Italja involuta. Ħaġa kurjuża li jiġifieri Cesare Lombroso iddeċieda li wara mewtu jesponi rasu stess ukoll f'dan il-mużew li mid-dera hija qiegħda ġovażun għal min jixtieq jara. it-titlu nsejt inbidlu hawnhekk, imma mela dik kienet sa ċertu punt il-ħarsa lejn l-antropoloġija fiżika, jiġifieri li wieħed kien qed iħares lejn l-etnoloġija jipprova jifhem ir-razzizm minn fejn kienu. Kien hemm ukoll l-antropoloġija jew l-istudju tas-soċjetajiet fil-bidu tagħha li kien dak li bl-Ingliż jisejħulu armchair anthropology, bażikament l-antropoloġija tal-putruna, fejn l-istudjużi ta' dak iż-żmien kienu jaraw diversi sorsi, jiġifieri kienu jagħmlu riċerka rigoruża immens huma is-sorsi kienu jivarjaw, uħud minnhom kienu jkunu rakkonti ta' nies li vjaġġaw postijiet, uħud minnhom kienu jkunu rakkonti pereżempju ta' missjonarji, oħrajn jkunu kitbiet klassiċi, allura pereżempju għandek ir-Rumani jikdbu fuq il-Kelti. Allura ħafna preġudizzi jkun hemm f'dawn is-sorsi. Il-persuna ta' fuq huwa l-famuż James Fraser li kiteb The Golden Bough, fl-isfond hemm il-pittura ta' Turner bl-istess isem, u isfel hemm Edward Bernard Taylor li huwa meqjus bħala l-fundatur ta' antropoloġija kulturali, biss ħafna mix-xogħol tiegħu kien dejjem minn sorsi sekondarji. Issa, xemm li jakkomuna dawn il-kittieba, it-tnejn kellhom ukoll xi forma ta' teorija ta' evoluzzjoni, forsi mhux l-evoluzzjoni fiżika ma' evoluzzjoni kulturali. Jiġifieri Fraser essenzjalment fil-Golden Bough minix qed nagħmel ġustizzja għall-ktieb ta' jiġifieri għax għandu ma nafx kemm il-volum, jiġifieri s-set sħiħ qiegħed xi ħaġa hekk, imma jeħares lejn b'mod progressiv kif il-bniedem jimxi mis-seħer għar-reliġjon għax-xjenza, għalkemm jikkritikaw l-idea ta' progressività, fil-fatt jgħid li x-xjenza għandha ħafna iktar in komuni mas-seħer milli għandha mar-reliġjon. U Edward Bernard Taylor jeħares lejn kif is-soċjetajiet imxew issa u uża l-kelma soċjetajiet primittivi, manka hawnhekk nidħlu ftit fiha il-kelma primittiv illum il-ġurnata tfisser mhux raffinata, dulura, imma ħafna drabi kienet ukoll tintuża biex tfisser dak li forsi bl-Ingliż tagħmel iktar sens bħala primal, soċjetajiet antiki, kif fil-fatt tintuża ħafna fil-Franċiż. Imma il-kliem li uża Taylor illum il-ġurnata ma toħlomx li tużah, jiġifieri għax hu qal li l-bniedem kien salvaġġ u mbagħad sar barbaru u mbagħad sar ma nafx eżattament fiex progressajna, jiġifieri. Imma it-tnejn fin-narrattiva li huma ħolqu tas-soċjetà kellhom
dan l-aspett teknikament ngħidulu teleoloġiku, jiġifieri li inti timxi tarġa' wara tarġa'. L-antropoloġija fiżika u l-kunċett ta' razza kien hemm ċertu xewqa li tinħoloq tassonomija, n-nies ridu biex jagħmlu sens minn xi ħaġa jieqedu l-kulħadd f'xi forma ta' kaxxa. Tassonomija tal-bniedem fuq il-bażi ta' karatteristiċi fiżiċi apparenti. Ma ninsewx li da żmien kien għadu mhux daqstant magħruf il-mekkaniżmu ġenetiku. Jiġifieri fil-fatt anke meta Charles Darwin ħareġ bit-teoriji tiegħu ta' evoluzzjoni, il-ħolqa li kienet qed tonqos fit-teorija tiegħu kienet kif karatteristika tista' timxi minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Ma kellux dik l-ispjegazzjoni. L-ispjegazzjoni ġiet wara bl-iskoperta tad-DNA u kif jistgħu jiġu trasmessi karatteristiċi. Madankollu xorta hawnhekk hemm problema għax hemm differenza bejn dak li huwa il-genotype u dak li huwa l-phenotype. Jiġifieri inti għalkemm forsi fix-xjenza popolari id-DNA nisimgħuha bħala xi ħaġa li ħadd iddeterminanti eżattament kemm ħadd tkun twila, jnek x'kulur huma, x'mart ħajkollok ta' ċertu età li qisu kważi xi ħadd ġibet il-ħabel u inti ġast qed tħalli il-ġenetika tiegħek tagħmel xogħla li jisek palma forsi naf qabel kienu jħarsu lejn l-istil biex jaraw x'ħajġri f'ħajtek nistgħu illum inħarsu lejn il-ġenetika tagħna. Fil-verità il-ġenetika tiddetermina sa ċertu punt, jiġifieri anke meta l-antropoloġija bdiet tissielet kontra din l-idea tar-razza. Franz Boas li rajna fl-isfond fis-slide tat-titlu, waħda mill-affarijiet li jagħmel ħafna mill-etnoloġija ta' dak iż-żmien kienet taħdem pereżempju bil-cranial indices li jiċċekkjaw id-distanza minn hawn saw minn hawn saw. U dan skopra li discendenti ta' immigranti Ewropej l-Amerika inbidel il-cranial index tagħhom, jiġifieri li l-ambjent ukoll jkollu influenza fuq il-ġisem u inti l-karatteristiċi fiżiċi tiegħek. Għal daqstant li tuża xi ħaġek bħala xi definizzjoni razzjali ma tagħmilx sens assolutament. Il-kunċett ta' razza huwa problematiku kemm soċjalment u xjentifikament, jiġifieri fejn hawnhekk ir-ritratt huwa paġna minn enċiklopedija Ġermaniża jidhirli tan-1932 fejn kienet qed tikkategorizza ir-razzezz differenti tal-bniedem. Dan ta' hawnhekk huwa l-Mediterranju minn Korsika, jiġifieri huwa Mediterranean type of the West jerġa'. Naturalment il-kunċett tar-razza huwa problematiku soċjalment għax ħafna drabi l-kunċett tar-razza ntuża biex noħolqu preġudizzi, biex inħolqu ġenoċidi u l-kuxjenza ta' dwar dan l-iktar li ħarġet kien ovvjament wara t-tieni gwerra dinjija. U fil-fatt kienet hemm fejn il-UNESCO iddeċidiet li toħroġ l-ewwel statements li mbagħad ġew żviluppati fi snin oħrajn dwar il-kunċett ta' razza u strumentali ħafna fihom kien l-antropologu Claude Lévi-Strauss. Huwa problematiku xjentifikament imma anke minħabba dawk il-fatturi li semmejtilkom li huwa li fil-verità il-genotype u l-phenotype mhux neċessarjament jaqblu. L-iktar eżempju ovvju fin-natura forsi mhux fil-bniedem imma fin-naħal il-queen bee u ġużi kieku jgħidilna terminoloġija Maltija, il-queen bee u l-worker bee x'inhuma? Naħla reġina u l-worker bee tkun? In-naħla tal-għasel. Il-bawla. Fiżikament huma kompletament differenti. Il-ġenetika tagħhom hija jekk mhux identika kważi. Jiġifieri d-differenza hija biss li n-nutriment li jkunu ngħataw fil-bidu ta' ħajjithom. L-istess bil-bniedem jiġifieri apparti
il-fatt li il-bniedem, speċjalment f'kuntest monogenetiku, il-bniedem fil-verità dar mad-dinja, vjaġġa, allura ġenetikament hemm ħafna differenzi u hemm ħafna influenzi. Apparti minn hekk imma anka il-ġenetika ta' persuna tiddetermina biss sa ċertu punt. Jiġifieri dawn il-kategoriji kemm huma xjentifikament plawsibbli hija ovvjament għalmenu fl-opinjoni tiegħi huma ftit utli llum il-ġurnata. L-iżvilupp tal-fieldwork u l-etnografija. Hawnhekk fir-ritratt għandna l-Bronislaw Malinowski li ta' bidu għal metodu ġdid ta' riċerka, ġifri fejn qabel l-antropoloġija kienet qed issir billi wieħed jara r-rakkonti u l-kitbiet li kien hemm. Malinowski beda dak il-proċess li aħna nsejħulu fieldwork. Fuq fieldwork provajna nsibu traduzzjoni imma kellna nużaw il-kelma bl-Ingliż. Issa, il-fieldwork x'inhu? Il-fieldwork huwa proċess fejn l-etnografu jinqala mill-kumdità tal-veranda u jgħix fost in-nies biex jinnota dak kollu li jagħmlu. U meta qed ngħid il-veranda Malinowski jirreferi speċifikament tal-verandi tal-bini fejn joqogħdu l-missjonarji, tal-bini fejn joqogħdu l-uffiċjali tal-gvern, nerġgħu nidħlu fl-ambitu kolonjali. Hawnhekk għandna ritratt ta' Malinowski li qed jagħmel ir-riċerka tiegħu fil-Gżejjer Trobriand f'dar ritratt huwa tal-1918. Malinowski kien rivoluzzjonarju mhux biss għal metodu tiegħu għalkemm dik kienet parti kbira minnha, imma l-ewwel nett bħala metodu osserva s-soċjetà b'mod metodiku ħafna. Sewwa jiġifieri dan kien f'soċjetà li bħala daqs kienet soċjetà żgħira u tradizzjonalment l-antropoloġija titratta ma' dat tip ta' soċjetajiet, dak li bl-Ingliż ngħidulhom small scale societies. Importanti li tradizzjonalment titratta dawk is-soċjetajiet, mhux neċessarjament kontemporanjament tillimita ruħha għalihom. Biss apparti l-osservazzjoni metodika daħħal ukoll il-kunċett ta' serendipità li hija dik il-ħaġa li inti iżomm għajnejk miftuħin u dak li jinqala dak li jiġri, anka forsi jekk m'intix qed tfittxu, tara x'jista' joffrilek. Fil-fatt Malinowski spiċċa fil-Trobriand Islands mar minn għalih żmien qasir u mbagħad minħabba li faqgħet il-gwerra kellu jibqa' hemm. Jiġifieri minna għamel ir-riżorsa tiegħu li kompla jagħmel riċerka aktar fil-fond. Hemm ukoll il-kunċett tal-osservazzjoni parteċipatorja li torbot kien għandu ma daħalx il-kunċett ta' riflessività. Fil-fatt fejn nidħlu fejn ħan niddiskutu r-riflessività ħanerġgħu nduru għal Malinowski għax hawnhekk għala ftit kritika li ma kienx riflessiv biżżejjed, imma l-osservazzjoni parteċipatorja torbot xi ftit mal-kunċett ta' riflessività. Jiġifieri l-etnografu huwa parti mix-xenarju, mhuwiex xi ħaġa estranju, mhuwiex xi ħaġa estern. U l-idea tal-osservazzjoni parteċipatorja hi li inti tifhem soċjetà meta tipparteċipa fiha. Jiġifieri jekk it-Trobrianders parti minn ħajjithom hi li jkabru l-jems u hija jiġifieri xi ħaġa li hija mhux biss anzi ma tantx jagħmluha biex jikluhom, imma jagħmluha għal raġunijiet simboliċi. Jekk wieħed jiddeċiedi li jagħmel etnografija hemm probabbilment waħda mill-affarijiet li trid tagħmel hi li jkollok il-ġnien tiegħek tal-jems. Li inti almenu b'xi mod trid tipparteċipa f'dik is-soċjetà. Issa x'inhu xieraq u x'mhuwiex ukoll jiddependi mis-soċjetà in kwistjoni. Hemm ukoll il-kunċett ta' imponderabilia. Imponderabilia meta xi ħaġa hija imponderable hija xi ħaġa li inti biss taħseb fuqha, tant toħodha bħala benfatt li biss tiġik f'moħħok li tistaqsi mistoqsija dwarha.
U naħseb kollha kellna l-esperjenza li speċjalment jekk jiġi xi ħadd kollega jew ħabib minn barra minn Malta u jgħidlek pereżempju intom għalfejn tagħmlu hekk u tkun qatt ma ħsibta qabel imma għal xi ħadd li ġej minn sfond differenti tkun xi ħaġa li hija kurjuża. Jiġifieri l-kunċett ta' imponderabilità hija li aħna rridu nħarsu wkoll mhux biss lejn dawk l-affarijiet li forsi huma eċċezzjonali, ma anke dawk l-affarijiet li huma ordinarji. Anzi, pjuttost irridu nħarsu lejn l-affarijiet li huma ordinarji. Malinowski li ta' kontribut dejjemi kien li finalment ta' lotja ta' dinjità lil soċjetajiet oħra li fil-maġġoranza tad-dinja ta' żmienu kienu meqjusin bħala kważi mhux umani. Vera li għalmenu ktib minnhom tiegħu jiġifieri li huwa ktib pjuttost rigorus fuq is-sistema ta' kif in-nies jiżżewġu, ir-relazzjonijiet, eċċetera, ingħata t-titlu għal raġunijiet ta' marketing ta' The Sexual Life of Savages. Jiġifieri xi ftit nuqqas ta' political correctness kien hemm ukoll. Imma Malinowski pereżempju Malinowski ħares lejn dal-proċess fejn kienu jiġu skambjati brazzuletti u ġiżerajjen magħmulin mill-artzell li kien ta' valur simboliku li inti dawn il-brazzuletti u ġiżerajjen qasbis toħlomha li tixtrihom għax tant għandhom valur simboliku qawwi li inti tista' tirċievi waħda biss jekk tiskambja mal-oħra, mhux neċessarjament immedjatament, jista' jkun hemm dak id-delay bejn l-iskambju, imma ma tistax pereżempju din tikkonvertiha fi flus. U biex jispjega dak il-kunċett, forsi in-nies ta' żmien u forsi anke sa ċertu punt aħna għax maħniex ħielsa mill-preġudizzi, nistgħu ngħidu forsi ma' dawn in-nies eżattament għaliex jagħtu daqshekk importanza lil ġiżrana magħmula mill-arzelli. Għalfejn din l-importanza kollha li ma tistax taqbad tixtriha pereżempju. U biex jispjega qabad xi ħaġa mill-kultura u proprja kien Pollak ma kien jgħix l-Ingilterra u qal x'ngħidu fuq il-Crown Jewels tal-Ingilterra huma oġġetti li ħadd ma jazzarda jipoġġi prezz fuqhom, ħadd ma jazzarda jipprova jibihom jew jixtrihom, għax huma il-valur simboliku tagħhom jagħmilhom sagri. U l-istess ħaġa dawn il-ġiżerajjen u brazzoletti li jinstabu fil-Gżejjer Trobriand. Jiġifieri bekk kien qed jagħti dinjità lil xi ħaġa li għal ħafna mis-soċjetà tiegħu kienu meqjusin bħala irrazzjonali, primittivi, għadhom lura, eċetera. Xi ħaġa li kien jenfasizza ħafna Malinowski u ġiet parti mit-tradizzjoni tal-antropoloġija hija li huwa importanti li etnografi għattaw żmien estis man-nies li dwarhom qed jagħmlu riċerka. L-iskop aħħari huwa li wieħed jifhem ir-realtà kif jaraw għan-nies li huma s-suġġett tar-riċerka. Mhux kif nifhmuha aħna, imma kif jifhmuha n-nies li aħna qegħdin naħdmu magħhom u nirriċerkaw. L-etnografija bejn ħaltejn, dik id-dajsa żgħira li qiegħda bejn Xilla u Karibdi. L-istorja tal-etnografija għaddiet minn numru ta' kambjamenti li kollha ħallewlna sfidi li rridu naħsbu sew dwarhom u nkunu konxi meta nagħmlu l-għażliet tagħna dwar il-metodi li nużaw. Waħda minnhom forsi hija waħda mill-iktar diskussi hija bejn il-kolonjaliżmu u l-postkolonjaliżmu. Hawnhekk għandna wieħed mill-aqwa antropologi klassiċi li hemm li huwa Evans Pritchard, li wkoll bħal Malinowski fl-etnografija tiegħu ta' dinjità lis-soċjetajiet li hu kien qed jistudja, jiġifieri jekk pereżempju hawnhekk qiegħed mal-Azande, jekk hu ħares lejn l-ideat tagħhom dwar witchcraft, imma l-idea ta' witchcraft hija iktar paragonabbli għal
d-idea ta' mamul milli ta' seħer li kieku kelli nitraduċi għal Malti. U ħares lejn il-mod ta' kif huma kienu jaraw, ma provax jirrazzjonalizza, ma provax jgħid isma' le din mhux veru jew isma' dawn mhux qed jirraġunaw sew, imma prova juri l-loġika interna ta' kif kienu qed jirraġunaw, ta' kif kienu qed jħarsu lejn il-ħajja dawn in-nies. Xi ħadd kien osserva li sa ċertu punt qisu l-mediċina kważi qed tasal għal konklużjonijiet simili, l-idea tagħhom ta' l-idea għażande ta' kif wieħed jiġrilu l-affarijiet ħżiena jew jimuti li m'hemm l-ebda raġuni fil-verità li tiġrilek xi ħaġa ħażina, lanqas m'hemm ebda raġuni li tmut, imma li xi ħadd f'xi punt f'ħajtek ħajamillek xi ħaġa u anke jekk forsi waqatok fuq rasek u qatlek, probabbli dik għax għamillek xi magħmul xi ħadd. U x-xjenza qisha kważi qed tasal għal konklużjoni li m'hemm l-ebda mewta naturali fil-verità b'xi kawża dejjem ħajkun hemm, issa jekk hux virus, jekk hux ħaġa jew oħra. Ħafna mill-mewt li ngħidulu mewt naturali fil-verità huwa mewt għabbażi ta' xi marda, jiġifieri ġeneralment marda respiratorja pereżempju. Imma, ovvjament, minkejja li dan l-antropoloġija tiegħu tad-dinjità lejn dawn l-ideat li forsi għal ħaddieħor kienu jidhru bħala xi ħaġa ridikola u dan wera r-rikkezza ta' dis-soċjetà. Ma dan kollu huwa fatt ukoll li kien qed jaħdem f'ambjent kolonjali, jiġifieri Vince Pritchard kien Ingliż, dawn in-nies kienu qed jgħixu f'koloniji Ingliżi, ħafna drabi kien jkollu skorta tal-Armata Ingliża miegħu. Ġieli kien imħallas mill-Gvern Ingliż ukoll biex huma jifhmu s-soċjetà issa li ma' skopijiet wieħed ma jkunx jaf eżatt. Allura hemm dal-pis fl-istorja tal-antropoloġija marbut mal-kolonizzazzjoni. Fil-fatt hemm kritika li l-etnografija tipperpetwa din ir-relazzjoni ta' kolonjaliżmu li jekk jiena ġej mill-pajjiż li qed jikkolonizzak u ġejt biex jiena nifhmek, dik fiha nnifisha hija kważi wkoll forma ta' kolonizzazzjoni intellettwali jew kolonizzazzjoni akademika. Iżda hemm dibattitu dwar dan. Id-dibattitu fil-fatt huwa ġeneralment referut bħala the writing culture debate għal raġuni li ħafna minn dat-dibattitu ħareġ minn ktieb li kien fil-fatt jismu writing culture li kien qed jagħmel dan l-argument li l-antropoloġija fiha nnifisha hija kolonjali. Madankollu jista' jkun hemm etnografija jekk ma jkunx hemm dan l-inkontru huwa neċessarju li kull inkontru bejn soċjetà u oħra nifhmuh f'ambitu kolonjali, jista' jkun hemm sitwazzjoni fejn fil-verità qegħdin nifhmu soċjetà ta' ħaddieħor. U naħseb illum il-ġurnata qed tinbidel ukoll għal raġuni li minkejja li l-antropoloġija xorta tibqa' dixxilpina li għandha l-istorja tagħha bit-tajjeb u l-ħażin kollha tagħha, imma anke hemm differenza meta wieħed jħares lejn antropologi li huma minn dawn is-soċjetajiet, għax dawn is-soċjetajiet illum il-ġurnata hemm nies li studjaw l-antropoloġija. Jiġifieri fortunatament fl-opinjoni tiegħi naħseb din l-idea ta' din relazzjoni ta' kolonjaliżmu sirna kritiċi tagħha f'xi każijiet hemm argument li sirna forsi kritiċi iżejjed sal-punt li mbagħad l-etnografija ssir impossibbli. Huwa naturalment bilanċ delikat li hu żgur li jrid ikun hemm ħafna rispett, idealment rispett reċiproku, ma żgur huwa l-obbligu tal-etnografu li jirrispetta lin-nies li qed jaħdem magħhom. Issa naturalment meta inti kultura ma tafix xi gaff żgur ħa tagħmel u fil-verità fl-etnografija normalment meta tagħmel dat tip ta' żbalji li hu l-iktar li titgħallem għax tagħmel xi ħaġa li tikser ir-regola ta' dik il-kultura u jispjegawlek bil-mod tagħhom li jista' jkun verbali jista' ma jkunx li inti qed tagħmel xi ħaġa li mhix sura u dik tista' tagħtik ċertu fejm fuq din il-kultura.
l-etnografija bejn dak li hu stramp jew eżotiku u dak li hu familjari. U waħda mill-iskopijiet dejjema tal-antropoloġija, jiġifieri din niftakara miktuba fl-ewwel karta li tawna fil-kors tal-antropoloġija, hija li tagħmel familjari dak li huwa stramp u stramp dak li huwa familjari. Tradizzjonalment l-etnografija kienet titratta popli hekk imsejħa eżotiċi jew kultant primittivi li spjegajt il-konnotazzjonijiet tagħha x'kienu, jew soċjetajiet ta' skala żgħira. Meta punt ieħor fuq il-kelma primittiv, meta n-nies kienu qed iħarsu lejn il-kelma primittiv kienu wkoll qed iħarsu lejn l-oriġini tal-bniedem li wkoll hija xi ftit ta' misconception, imma l-idea hemmhekk kienet li jekk inti pereżempju qed tħares lejn soċjetà animista, l-animizmu jista' jkun l-forma oriġinali ta' kwalunkwe reliġjon li ġiet wara. Allura inti qed tħares lejn l-iktar forma safja, pura, oriġinali ta' dak il-fenomenu li naturalment hija viżjoni li llum il-ġurnata aħna kritiċi ħafna tagħha, ma qed nispjegalkom kif l-antropologi kienu jħarsu lejn affarijiet dak iż-żmien. Iżda biż-żmien il-metodi etnografiċi ġew użati wkoll biex l-etnografi jistudjaw is-soċjetajiet tagħhom stess. Il-frażi li tintuża bl-Ingliż ġeneralment hija anthropology in your own backyard. Huwa vera li inti tista' tmur l-Afrika, l-Oċeanja, Papua New Guinea u tistudja soċjetajiet hemmhekk. Huwa veru wkoll li inti tista' tistudja soċjetà li tagħmel parti minnha stess jew gruppi soċjali f'pajjiżek stess. Anka rridu noqogħdu attenti li l-kelma soċjetà ma nagħmluhiex bħala xi ħaġa omogenizzata. Ġieli nisimgħu ħafna diskors pereżempju jiena fis-soċjetà Maltija hija hekk. Anka minnu Malti mingħajr ebda influenza oħra li wkoll hija diffiċli bejn television, media, eċetera, li ma jkollokx influenza oħra fil-verità, impossibbli anzi kważi ngħid. Imma soċjetà xorta hemm l-individwi fiha u l-individwi huma differenti apparti minn hekk ħajkun hemm gruppi soċjali differenti f'dik li aħna kieku nsejħula soċjetà, jiġifieri l-idea ta' soċjetà wkoll hija sa ċertu punt kostruzzjoni li aħna ħloqna biex nippruvaw nifhmu il-ġenn interessanti ta' madwarna. Mela, hawnhekk xtaqt nuri video qasir. Adrian ma nafx kif nista' nsibu. Naħseb il-Firefox kien. Forsi rrid nagħmel. Dan video li mhuwiex minn xi dokumentarju akademiku, ma huwa video qasiru ħelu li fl-istess ħin rajtu li jilab bl-idea ta' familjari, dak li hu familjari, dak li huwa stramp. Minnu familjari ma x'inhu il-Morris dancing. Il-Morris dancing essenzjalment huwa żifna tradizzjonali li ssir fl-Ingilterra, ġeneralment isir għal ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju. Il-kelma Morris probabbli għandha x'taqsam mal-fatt li kien hemm żifniet fejn anke n-nies kienu jiżbaw wiċċhom iswed u kienu jissejħu Moorish dancing u biżmien minn Moorish ġiet Morris. Imma f'dal video urew video tal-Morris dancing lil-nies minn soċjetajiet tribali u iffilmjaw ir-reazzjonijiet tagħhom.
Mela. Minu l-bnidem tribali u minu l-antropologu f'dak il-video. Mela. Isu dilemma oħra fejn tidħol l-antropoloġija hija bejn l-ispeċifiku u l-ġenerali, bejn in-narrattiva u l-erf enċiklopediku. Kif għattilkom anka pereżempju fir-riċerka li qed nagħmel jien, ma nistax nippretendi li b'xi mod dak li qed insib jiena meta qed inkellem, meta qed nieħu case studies u nkellem in-nies f'intervisti huwa b'xi mod rappreżentattiv tal-popolazzjoni. Imma toħroġ ħafna narrattiva rikka minnu. Madankollu ħafna drabi meta jiġri hekk huwa wkoll importanti li wieħed jipoġġi dik in-narrattiva f'kuntest. U kultant, speċjalment fl-etnografiji tradizzjonali, wieħed ma tantx kien jisiba dik, jiġifieri inti qed taqra fuq tribu partikolari, il-mod kif kienet issir etnografija tradizzjonali li ġeneralment kien joħroġ mill-inqas ktieb wieħed jew inkella kif għamel Malinowski sensiela ta' kotba li jitrattaw kull aspett ta' dik is-soċjetà, jiġifieri jkollok l-ekonomija tagħhom, il-kinship, il-mod kif jifhmu r-relazzjonijiet familjari, l-aspett ta' reliġjon, l-aspett ta' politika, u tifhem kważi kull aspett ta' dit-tribù. Imma ma tifhimx il-kuntest iktar ġenerali. Fil-fatt Paul Evans Pritchard normalment ġie kritikat li dak l-aspett kolonjali ma tantx ħarġu fil-beraħ għalkemm xi ftit jew wisq kif fil-fatt għamel f'din diagramma xi ftit jew wisq dik ir-realtà pinġiha. Jiġifieri sa ċertu punt qisu l-etnografija jisa bħal dak il-bniedem li jkun fuq il-ħabel u jrid jibbilanċja bejn naħa oħra bejn dik in-narrattiva rikka imma li b'xi mod ukoll tkun qiegħda b'mod kontestwalizzat. U hawnhekk iddeċidejt li nagħżel diagramma fejn mhux ma saritx imma anzi saret. Jiġifieri hawnhekk Evans Pritchard pinġa qisu diagramma li tispjega kif xi ħadd minn nowhere jesperjenza ħajtu. Jiġifieri fin-nofs hemm il-kapanna tiegħu, il-ħadd, il-homestead, hamlet, village, sa xejn fl-aħħar net hemm the government operating from various centers. U sa ċertu punt fil-verità din hija tista' tkun ir-realtà ta' ħajjitna kollha li aħna għandna ħafna ċriki forsi laqqas huma daqshekk politi kollha konċentriċi jafu jkunu ċriki li jidħlu f'xulxin, mhumiex ċentrati. Jiġifieri din hija wkoll l-isfida finalment hija kif tikkontestwalizza informazzjoni dettaljata. Inti l-etnografija qegħdin biex toħroġ din l-informazzjoni dettaljata imma kif tikkontestwalizza. U forsi anka m'għandix ħafna esperjenza fit-tradizzjoni orali, imma pereżempju jinteressawni ħafna l-ħrejjef, imma waħda mid-diżappunti li meta taqra kollezzjonijiet ta' ħrejjef li ħafna drabi ma tantx ikollok kuntest ta' dawn il-ħrejjef min kien qed jirrakkunthom. L-iktar pereżempju f'Magri sa fejn nafin l-iktar jkollok forsi isem u ġeneralment isem ta' post ta' lokalità. Imma ma sorry. Hemm ħafna informazzjoni li qiegħdem imma mhix qiegħdem, allura mhix jew anzi nikkorreġi ruħi li setat kienet hemm u tkun interessanti jekk il-persuna jinnaf kienx ta' persuna ta' li taħdem fl-eli jew kienx persuna li hija forsi minn familja aktar borgiża. Dawn l-influenzi huma kollha influenzi importanti li forsi dak iż-żmien ma kinux meqjusin li jistgħu jagħtu dik l-importanza anke raġuni li probabbilment huma kienu qegħdin il-folkloristi antiki kienu qegħdin jippruvaw jifittxu qisu xi verzjoni safja jew pura tar-rakkont. U fil-fatt hawnhekk niġi għal din l-idea ta' safa jew ta' purità li sa ċertu punt
anka fl-antropoloġija kienet hemm, speċjalment l-antropoloġija Amerikana minħabba li kien hemm ħafna tribujiet Amerikani li kienu qegħdin jinqerdu brata maġla immens u kienu anka qegħdin jesperjenzaw dawk li ma kienux qed imutu xorta kienu qed jesperjenzaw bidliet soċjali rapidi. Allura kien hemm ħafna tradizzjoni ta' salvage anthropology, jiġifieri li inti tagħmel antropoloġija ta' salvataġġ, tipprova tiddokumenta kemm jista' jkun affarijiet qabel ma dawn is-soċjetajiet jisparixxu jew jinbidlu b'mod irreversibbli. Li kien ovvjament proċess importanti ħafna x'bekk ksibna ħafna tarif li potenzjalment seta' jintilef. Kultant forsi kienu reliġjużi żejjed huma jagħmlu għax Franz Boas famuż li kien ittraskriva xi 800 riċetta ta' blueberry pie. Immaġina kieku ddur Malta u pereżempju naf tniżżel kull riċetta ta' timpana pereżempju li xi varjazzjonijiet minn familja għal familja ħajkun hawn. U probabbli tagħmel riċerka interessanti, ma hemm affarijiet forsi li wkoll setaw ukoll kien hemm affarijiet li jagħtu iktar tarif profond tas-soċjetà. Dar ritratt sa ċertu punt huwa kritiku ta' din l-idea ta' Safa. Fil-fatt li kieku ir-ritratt tarawh li kieku r-ritratt tarawh hekk taraw mara metribu kwakijutil li qed iżżomm ma nafx hekk jiġbennina sinċerament. Imma meta tara ritratt sħiħ tara li l-isfond huwa ambjent pjuttost modern u għaw Franz Boas u kollega qed jżommu l-iżgħar biex jagħtu dak l-isfond. Jiġifieri sa ċertu punt meta qed infittxu dak l-aspett statiku ta' soċjetà jew l-aspett safi ta' soċjetà, ħafna drabi nagħmluh billi noħolqu l-illużjoni, billi ntellaw dak il-iżgħar li qed nagħtu qija tal-kuntest li hemm wara. U s-safa tal-informazzjoni li tant kienu jfittxu antropoloġi klassiċi probabbilment dejjem kienet ftit jew wisq illużjoni, iżda llum żgur li hija hekk bil-globalizzazzjoni u it-trasmissjoni ta' informazzjoni permezz tal-medja, tal-internet, eċetera. Żgur li wieħed ma jistax isib xi ħaġa li hija safja, biss naħseb li fil-verità qatt ma kien hemm xi ħaġa li hija safja, kull ħaġa għandha l-influenzi tagħha. Xi ħadd din qabbilha ma meta inti tixrob ilma li huwa safi, fil-verità l-ilma li huwa safi għandu ħafna minerali fih, mhuwiex sterili, u daqstant ieħor is-soċjetà mhijiex sterili. Ħafna drabi jkun hemm ukoll l-iżball li wieħed jħares lejn soċjetà bħala xi ħaġa statika. Jiġifieri minkejja li hawnhekk kif għadt ix-xogħol li għamlu nies bħal Franz Boas fejn jidħol salvage anthropology kien siewi ħafna għax huma ddokumentaw prattiki soċjali li kienu qed jinqerdu jew jinbidlu. Madankollu bl-ebda mod ma nistgħu ngħidu li is-soċjetà kwakijutil kif saba Franz Boas kienu qed jagħmlu eżattament l-istess ħaġa li kienu qed jagħmlu 100 sena, 200 sena, 500 sena qabel. Jiġifieri ħafna drabi anke minħabba li l-antropoloġija ħadmet tradizzjonalment ma' soċjetajiet li ma kellhomx storja dokumentata, inħolqot din l-impressjoni ta' statiċità. Fil-fatt, meta wieħed jħares lejn antropoloġija, pereżempju l-antropoloġija Taljana li jiena rriċerkajt biex nistudja dwar dak ir-revival. Pereżempju Ernesto De Martino li ma tantx huwa magħruf fid-dinja anglofona imma fid-dinja tal-antropoloġija Taljana għandu l-istess statura li għandu pereżempju Malinowski għall-Ingliżi u Levi-Strauss għall-Franċiżi. Ernesto De Martino għamel studju mill-arkivi estensiv jimur lura mill-inqas għall-Medjuevu u mbagħad anke ħares lejn it-testi klassiċi ta' ritwali simili li kienu jiġru fl-istess żona. Fejn naturalment hemmhekk ħarġet tibdil
enormi, jiġifieri meta De Martino qed jistudja fin-nofs tas-seklu 20, kienet realtà kompletament differenti minn dak li kien hemm anke 100 sena qabel, wis inqas 400 sena qabel. Fil-fatt hu ħares lejn sitwazzjoni fejn minkejja li kien hemm repertorju ta' mużika popolari rik, u dan ġie dokumentat anke permezz ta' Diego Carpitella li kien etnomużikologu li kien jaħdem miegħu. Meta ħares lejn ir-rekords tal-passat sab li fil-verità ir-repertorju preżenti kien fqir meta jkun paragunat ma' x'kien hemm qabel, li kien hemm żifniet u tipi ta' mużika li hemm referenzi għalihom imma li minn dak iż-żmien l-hemm kienu ntilfu. U finalment naqra umorizmu jiġifieri għal-mod kif forsi aħna nħarsu lejn popli oħrajn u kif huma jistgħu jħarsu lejn l-antropoloġija. Nirringrazzjakom. Ma nafx hemm xi kummenti jew mistoqsijiet? Just meta semmejt lil Gronier, il-wesa tal-ġganti kienet miktuba bil-Malti jew kienet bil-Franċiż u inta mill-traduzzjoni għal-Malti? Jew ma tiftakarx? Mela, f'mappa minnhom Gronier kiteb bil-Franċiż iżda kiteb ukoll bl-alfabet tiegħu li kien alfabet bbażat fuq l-alfabet puniku imma hu kien jisejjaħlu Melito Atlantiku. U madankollu dak l-alfabet qed jikteb kliem bil-Malti. Issa, jista' jkun li kien hemm xi kwistjonijiet ta' traduzzjoni għax pereżempju iż-żona wkoll kienet tissejjaħ Ħaldimek li hu issa Ħaldimek jidher li l-etimoloġija din mhix il-forte tiegħi jiġifieri jista' jkun li imma milli qrajt l-etimoloġija tirreferi għal Dmugħ, pereżempju l-kult tal-Madonna ta' Dmugħ. Imma hu fehma li Ħaldimek tfisser il-belt ta' Dmija. Jiġifieri forsi setat kienet traduzzjoni ftit fantażjuża. Jista' jkun li meta hu semma l-wesa tal-ġganti kienet it-traduzzjoni tiegħu tal-isem taż-żona biswit tal-qares li jisimha Misra Ħonoq. Imma huwa wkoll fatt li hemmhekk kien hemm fdalijiet megalitiċi maż-żona kollha, jiġifieri fejn illum hemm il-fortizza tal-Mosta u jikteb li kien hemm torri tal-ġganti, issa nafu li l-ġgantija ta' Għawdex ukoll kienet magħrufa bħala torri tal-ġganti. Mbagħad iż-żona taħdejha jisemmiha l-wesa tal-ġganti u kitibha bil-Franċiż imma fl-istess ħin jirreġistra l-isem ta' Misra Ħonoq ukoll. Misra, jiena il-konoxxenza tiegħi ta' Gronier huwa mill-ktieb ta' Franz, ma sax niftakar li kiteb Franz li kiteb fuq Juan Mamo wkoll, il-biografija ta' Juan Mamo, ma sax Franz Gallia, li kiteb. Imma jiena qatt ma rajt l-oriġinali bil-Franċiż, jiġifieri jiena l-kursità tiegħi il-wesa tal-ġganti, għax Misra Ħonoq jissemma l-Mostin jafu bih. Il-wesa tal-ġganti hija jien naf li rajt mappa tiegħu li pereżempju Witilasel niżlu bil-Franċiż. Witilasel. L-Val du Miel, ma nafx ftehim. Imma mbagħad hemm ukoll b'dan l-alfabet tiegħu li jekk tista' tiġġexifrah jiġi isem bil-Malti. Jiena ġast kurzità biss, ġifieri jekk tiftakarx ma sax tkun tiftakar dak li kun. Il-wesa tal-ġganti huwa toponimu illi jien ma tqajtx miegħu ġifieri. Jiena l-kurzità tiegħi huwa jekk mhuwiex ma kitbux bil-Franċiż. Jew le, jekk ma tiftakarx ma jimpurtax. Le, u kiteb dak l-isem bil-Franċiż bħala traduzzjoni ta' Misra Ħonoq. Imma u fehma li tfisser hekk probabbli. Madankollu ma neskludix ukoll li jista' jkun li anke minħabba li hemmhekk kien hemm fdalijiet preistoriċi allura kien hemm ġebel kbir, jista' jkun li forsi kien hemm xi isem folkloristiku li ma' żmien intilef.
wieħed jista' jispekula biss. Grazzi. Michael, jena naħseb laqatni l-iktar fil-kuntest tal-proġett tagħna l-argument tiegħek li ġilej l-aħħar dwar il-kontestualizzazzjoni ma li kontet tibnieh matul it-taħdita kollha essenzjalment. Ġifieri dik l-idea li jekk jiena ħan iddokumenta it-tali taqbila jew it-tali qawl il-ġimgħa l-oħra kellna l-ajdut jew il-popolari, l-ajdut popolari ġabar li nobsajla, forsi hemm element ta' kreattività, ta' kreazzjoni tiegħu, element ta' ġbir ta'. Inti enfasizzajt il-kontestualizzazzjoni tagħhom u naħseb għalmenu mill-ftit li naf jien dwar dan il-qasam, naħseb dan huwa aspetti li aħna mhux dejjem tajna daqshekk kasu illi tinġabar dik il-riżorsa. Imma ma titqejjitx fil-kuntest speċifiku tagħha. Semmejt pereżempju min qed jirrakkonta, ma fejn qed jirrakkonta, għal min qed jirrakkonta, jekk ir-rakkont ikunx differenti skont l-udjenza differenti, skont l-età differenti, eċetera, eċetera, eċetera. Ġifieri, u anke jien pereżempju trabbejt bl-idea li tfittex il-verżjoni tajba u mbagħad hemm il-varjanti tagħha allura. Ma nafx għandekx forsi xi riflessjonijiet fuq, naf nimmaġina li daw ġej fit-taħdidiet li jmiss imma iżda qed tipprepara s-sodda għal daw il-kwistjonijiet naħseb. Le, huwa punt importanti ħafna l-istess tradizzjoni nsibuha fl-antropoloġija, jiġifieri li wieħed kien jipprova jasal għall-oriġini, jiġifieri speċjalment l-antropoloġija li saret f'kuntest evoluzzjonarju, per eżempju, jinnaf propja mhux antropologu, huwa soċjologu Durkheim, imma ovvjament kellu influenza qawwija fl-antropoloġija. Meta kiteb The Elementary Forms of the Religious Life, jew The Elementary Forms of Religion, insejt eżattament it-titlu, imma kien qed jipprova jfittex u il-forma, ovvjament mela jekk ħan nitkellmu fuq reliġjon hemm diversità inkredibbli ta' reliġjonijiet fejn jidħol twemmin, fejn jidħol ritwal, imma u prova jfittex qisu d-diversità kollha minn fejn ġiet. Issa hu wasal għal kunċett ta' totemizmu u mit-totemizmu ħareġ ukoll il-kunċett li ir-reliġjon hija riflessjoni tas-soċjetà, hija l-istorja li aħna ngħidu lilna nfusna dwarna nfusna, imma minflok ma nagħmlu b'mod dirett noħolqu mitoloġija biex tirrifletti l-ordni soċjali li ngħixu fih. U speċjalment minn dak il-kunċett u mbagħad jerġa' jespandi biex jara kif dak l-element isibu f'kull aspett f'dik id-diversità kbira ta' reliġjonijiet li semmejna, wieħed jisiba hemmhekk. Issa, naturalment, dak l-approċċ kellu it-tajjeb tiegħu għax jispjegalek għalfejn is-soċjetajiet hemm reżistenza għal bdil, jispjegalek għalfejn hemm ċertu jiġifieri meta aħna pereżempju r-reliġjon tintuża biex jew mhux neċessarjament tintuża bħala strateġija m'għandha l-effett li jżomm l-affarijiet kif huma sa wieħed jista' jikkritika b'mod negattiv bil-lenti Marxista li r-reliġjon qiegħden biex iżomm l-status quo. Durkheim kien iktar qed jara b'mod pożittiv, jiġifieri Durkheim kien qed jikteb fi żmien fejn il-biża' l-kbira kienet li ħajkun hemm l-atomizmu fejn ir-realtà soċjali tiqpa li aħna ma nibqgħux soċjetà ma nkunu ġast individwi bla ebda relazzjoni wieħed mal ieħor. Allura anzi hu li tinżamm l-status quo li tinżamm il-koeżjoni soċjali kien qed jara bħala xi ħaġa pożittiva. Madankollu ma tispjegalniex kif ir-reliġjon tista' toħloq bidla soċjali, kif tista' toħloq rivoluzzjoni ġieli. Jiġifieri dak l-approach kien tajjeb ħafna biex tispjega sitwazzjonijiet fejn l-affarijiet jibqgħu kif huma, ma kienx qed jiffunzjona biex jispjega kif l-affarijiet jinbidlu. Jiġifieri kull approach ħajkollu l-limitazzjonijiet tiegħu. Issa rigward il-kuntest, jekk nista' nissellef metafora mill-kamp ta' Maria Elena tal-arkeoloġija,
nafu li ħafna mill-affarijiet li jinstabu fl-arkeoloġija, ħafna mit-tarif huwa fil-verità mill-kuntest, mhux mill-oġġett innifsu. U għalkemm fl-antropoloġija wkoll kellna dak il-vizzju li nippruvaw insibu l-verzjoni oriġinali li l-varjanti narawhom kważi bħala korruzzjoni jew nkella kieku biex nużaw it-terminoloġija tal-istatistika narawha bħala standard deviation, jiġifieri orajt għandna dal-rakkont issa u dal-varjant, ma sa hawnhekk ħajvarja, ma jvarjax iktar. L-etnografija kontemporanja tħares ħafna iktar, tenfasizza ħafna iktar lejn id-diversità. Tenfasizza ħafna iktar l-individwu, jiġifieri l-etnografija tradizzjonali kellek it-tendenza li inti qed taqraw, qed tifhem ħafna fuq is-soċjetà, ma tafx l-individwi x'qed jħossu, x'qed jaħsbu, jiġifieri pereżempju taqra fuq il-mod ta' kif kienu jsiru marriage transactions, il-bride wealth u dawri, id-dota. Imma ma tafx in-nies l-irġiel x'kienu qed jaħsbu, l-irġiel ix-xjuħ, l-irġiel iż-żgħar, in-nisa, l-ommijiet, x'kienu qed jaħsbu. Ħafna drabi ma nkunux nafu, jiġifieri għandna dak il-proċess soċjali u fl-istess jien imbagħad m'għandniex il-kuntest individwali. Jiġifieri huwa importanti li apparti li nħarsu biss qed jintqal anke dak l-eżempju li ġibt mir-riċerka tiegħi tal-Valletta 2018, dawk iż-żewġ stqarrijiet polarizzati għall-aħħar fejn wieħed qed jgħid li ħajkun elitist il-proġett tal-Valletta 2018 u li ħajkun populist. Biss meta wieħed jara l-kuntest ta' min kien qed jgħidu, hemmhekk jibdew jagħmlu sens. Għaliex it-tnejn kienu persuni li laħqu livell li ta' edukazzjoni, biss wieħed ġej minn ambitu ta' familja ta' klassi soċjali, ġifieri li jaħdmu sal-ġenerazzjoni ta' qablu kienu jagħmlu xogħol manwali. L-ieħor ġej minn ambitu ta' iktar forsi neżita li ngħid soċjalment privileġġjat għax dak li forsi huwa privileġġ f'ċertu ċrieki jista' jkun taxkil fiċ-ċrieki oħra. Imma bħala klassi soċjali kien ġej minn aspett ħafna iktar middle class mill-ieħor. Jiġifieri dik diġà tagħtina ħiel minn fejn ġejjin dawn il-perspettivi differenti, jiġifieri kif nistgħu jien u inti nħarsu lejn l-istess ħaġa, imma minħabba li aħna persuni differenti u forsi taf tkun differenza ta' personalità, imma taf tkun ukoll differenza tal-kuntest soċjali tagħna li narawha kompletament differenti. Issa differenza f'personalità ma tantx hemm fejn iddur u probabbilment dik hija xi ħaġa li possibilment iktar ħadd interessa l-psikologu milli l-antropologu. Imma meta wieħed jara wkoll kif ċertu perspettivi jinħolqu bħala kostruzzjoni soċjali, hemmhekk tidħol fil-qofol tagħha l-antropoloġija, jiġifieri hemmhekk hija fejn l-informazzjoni li inti tiġbor proprja tiġi ħajja u ħafna drabi jekk aħna ħanirreġistraw biss pereżempju xi ħaġa li ntqal il-fejm tagħna ta' dak li ntqal ħajkun limitat għax ma nafux kif għadt inti f'liema kuntest intqal min kien qed jgħidu, min kien qed jisimgħu, x'kienet l-okkażjoni, kienet xi ħaġa li qal darba jew kienet xi ħaġa li jgħid ripetutament, pereżempju hawn normalment ħatajdu ripetutament, imma f'liema okkażjonijiet ħatajdu. U dawn kollha jagħtu ħiel għal x'qed jingħad. Anka jekk pereżempju l-qwiel huma jinnaf qwiel agrikoli. Interessanti li wieħed jara fil-kuntest tal-agrikoltura kif inbidlet ukoll bil-makkinarju, bil-importazzjoni ta' żrieħ minn barra pereżempju. Jiġifieri dak kollu ħajaffettwa il-kuntest li fih qed toħroġ dik l-informazzjoni. Għandi iżjed mistoqsijiet ma ħansa sigdin. Fl-istessijiet isu jienu nisimak il-ħin kollu nowden fuq din il-mistoqsija ma speċi għalfej, naf tinstema banali kważi, ma għalfej għandha tinteressana tradizzjoni li
jew qed tmut jew li mietet, għaliex għandu jkollna din l-ansjetà illi niddokumentaw, għaliex Franz Boas kellu jagħmel dan l-isforz kbir illi jiddokumenta u la darba daw mietu u ħanżommuhom, speċi se nżommuhom jagħmlu. Se nżommuhom għax, per eżempju, Janik għax Kembri Fava għamlet intervista ma' Salvu Zammit li huwa bidwi Missir Anna Zammit. Hemmhekk ħajaffaxxinana l-fatt li u jagħtina taqbiliet it-taqbiliet li jiftakar ħajtihomna fil-kuntest tal-istorja tiegħu u allura hemm il-faxxin u hemm is-seħer tar-rakkont, is-seħer li għandu fuqna dejjem, ir-rakkont li għandha fuqna l-istorja, dak se jkun il-valur. Jew se nagħtu iktar valur minn hekk se ngħidu isma' dan se jkun rakkont li rrakkuntanna perjodu tal-kultura tagħna, tal-istorja tagħna, tal-bidja f'Malta, tal-lingwa tagħna, għandu dan il-wol speċi li għallimna dwar minn fejn ġejjin biex nuża l-klixe li nużaw s-suq. Mela, okay. Destan wieġeb b'żewġ punti. Wieħed kien punt li safejna fin poġġejtu fil-preżentazzjoni ma naħseb qabiżli li huwa l-kunċett tal-preżent etnografiku. Fis-sens li kif konna qed ngħidu is-soċjetà hija xi ħaġa dinamika. Allura tant hija dinamika li esperjenzajt kienet waqt li qed nikteb teżi, pereżempju, waqt li qed nikteb it-teżi tal-masters, ċertu affarijiet qed jinbidlu jienu niktibha. Allura kważi minn dak il-lat wieħed jista' jgħid mela din diġà hija out of date waqt li għadek qed tiktibha. Speċjalment minħabba li riċerka etnografika tieħu tant tul ta' żmien. Madankollu hemm ukoll il-kunċett ta' dal-preżent etnografiku li inti meta Malinowski mar hemm fil-bidu tas-seklu 20 mar fit-Robben Islands u kiteb rakkont pereżempju ta' kif huma jiskambjaw dawn il-brazzoletti u ġiżirajjen. Dak ir-rakkont huwa l-preżent etnografiku għal raġuni li minkejja li probabbilment l-affarijiet minn dak iż-żmien law inbidlu, dak ir-rakkont qed jagħtina xi ħaġa li hija valida biex aħna nifhmu l-bniedem. Mhux biex aħna neċessarjament nifhmu biss il-bniedem ta' dawk il-gżejjer, mhux neċessarjament inqas u inqas biex nifhmu biss l-iskambju ta' dawn l-affarijiet. Wis inqas biex nifhmu speċifikament in-nies ta' dawk il-gżejjer f'dak il-mument qed jagħmlu, jiġifieri qed nirriduċi għall-aħħar. Le anzi pjuttost hemm xi ħaġa f'dak l-iskambju ta' dawn l-oġġetti li jista' jilluminana dwar xi ħaġa li hemm fil-bniedem. Forsi hawnhekk qed qisni nidher li qed imur kontra dak li qed ngħid li qisni minn fil-bidu kont qed ngħid kollox irid jiġi kontestwalizzat u issa qed ngħid minn xi ħaġa super speċifika nistgħu nisiltu xi ħaġa universali dwar il-bniedem. Biss it-tnejn għandhom il-verità tagħhom għal raġuni li pereżempju Malinowski biex jispjega l-iskambju tal-kula ta' dawn l-oġġetti uża l-crown jewels. Dik li spjega fiha nnifisha fehmitna aktar x'inhuma l-crown jewels ukoll. U bl-istess mod tista' tfehmna affarijiet oħrajn għaliex aħna ċertu oġġetti ngħidu li għandhom valur sentimentali għaliex forsi ċurketta t-tiċ ma tasalx li tbiegħu għaliex jiġifieri dik tgħidlek xi ħaġa dwar il-bniedem u l-mod kif jagħmel sens mid-dinja ta' madwaru. Dik risposta waħda jiġifieri dak li aħna qed nirrekordjaw mhuwiex biss rakkont tal-passat, imma huwa rakkont anke tal-bniedem x'inhu mill-lenti ta' dal-kunċett tal-preżent etnografiku. Ħaġa oħra hija hawnhekk nislet ukoll mhuwiex antropologu sa fejn huwa storiku li huwa Lowenthal li jagħmel distinzjoni bejn dik li hija history u dak li huwa heritage, storja u wirt, u jgħid li huma affarijiet differenti.
fejn l-istorja huwa rakkont kemm jista' jkun preċiż tal-affarijiet fatwali kif ġraw. Mentri l-kunċett ta' wirt huwa dejjem aħna qed inħarsu lejn il-passat mill-perspettiva tal-preżent. Jiġifieri dak li hu wirt għalija huwa dak li huwa ta' valur għalija fil-preżent. Minkejja li huwa ġej mill-passat, jiġifieri jekk jiena nħares lejn it-tradizzjoni orali, jekk jiena nħares lejn il-qwiel li nġabru bħala wirt, huma b'xi mod mela jekk inħares lejhom bħala storja huma qwiel li kienu jingħadu orrejt laqwa li ġew dokumentati, ġew arkivjati, jekk xi ħadd ħajkollu bżonnhom il-qudiem jista' jsibhom imma għalija ma jfissru xejn iktar minn hekk. Jekk inħares lejhom bħala wirt, jifisser li b'xi mod jiena dawk il-qwiel għandhom valur għalija llum. Issa x'valur għandhom hija diskutibbli, jiġifieri, speċjalment f'kuntest postmodern fejn aħna qed nażlu mill-influenzi, jiġifieri ħanqermakom pereżempju xi ħaġa li nagħmel bħala tradizzjoni ma għamiltix dis-sena. Ili nżomm l-irwiegel minkejja li ma nemminx li jaħdmu. Għaliex nagħmilha? Ma nafx, forsi sa ċertu punt huwa eżerċizzju għalija biex nosserva ftit iktar id-dinja ta' madwari f'dawk it-12 ġurnata. Forsi hemm element ta' logħba li nniżilhom u nara jekk hux vera jaqblu. Ġieli insertaw qablu sa jekk hux kombinazzjoni, probabbli kombinazzjoni, ma jiġifieri hija tradizzjoni li b'xi mod m'iniex qed nuża bl-istess mod li kien juża bidwi li vera kien jemmen li jaħdmu u li fuqhom kien jibbaża l-għajxin tiegħu u li forsi kien jippjana s-sena li ġejja għabbażi tagħhom. Qed nużhom b'mod kompletament differenti, qed nużhom b'mod forsi biex niddiverti lili nnifsi, bħala esperiment, bħala kurzità, bħala osservazzjoni tad-dinja ta' madwari. Qed nislet minn xi ħaġa fil-passat, qed nislet xi ħaġa li hija ta' valur għalija llum. Bl-ebda mod mija kif kienet tintuża fil-passat, jiġifieri jien nużaha għalija nnifsi qed inbiddilha. U naħseb dik hija importanti li niddistingu bejn storja u wirt, li l-istorja għandha teqpa l-istorja, għandha tiġi dokumentata bl-iktar mod preċiż u fatwali possibbli. Fejn jidħol wirt hemm ħafna iktar komplessità, fejn jidħol wirt qegħdin anke niddibattu aħna x'aħna llum, aħna minn aħna x'identità ħan niffurmaw u l-identità mhix qiegħdem minkejja li forsi ġieli fid-diskors li nużaw naħsbu li hemm identità u li jridu niskopru, ma l-identità għalmenu mill-lenti tal-postmodernizmu qegħdin noħolquha. U qegħdin nisiltu minn dak kollu li għandna madwarna biex noħolqu din l-identità. Jiġifieri wieħed jista' jħarsejha bħala proċess kreattiv ukoll. Anke naħseb in-narrattiva għandha ħafna validità, jiġifieri n-narrattiva, speċjalment il-ħrejjef jiena nħoss li għandhom validità anke ħafna għallum il-ġurnata. Sa forsi min irrakkonta ħrafa li mbagħad kitibha Magri jew li kitbitha Berta Ilg, forsi kienet qed tirrakkonta biex tgħaddi żmien jew forsi kienet qed tirrakkonta għax tfakkarha kif kienet tgħidilha omma, forsi illum il-ġurnata jien naqra u nsib relevanza ta' din il-ħrafa għal ħajti. Li mija l-verzjoni l-korretta, huma kollha korretti bil-mod tagħhom għax huma kollha mill-perspettiva individwali li aħna qegħdin nisiltu minn dawn l-influenzi u noħolqu b'xi ħaġa ħajja, jiġifieri l-importanti mill-lat ta' storja li il-ħrafa tkun inkitbet kemm jista' jkun mod preċiż ta' kif wieħed irrakkonta. X'nifhem biha jien illum dak imbagħad huwa wirt, huwa dejjem mill-perspettiva tal-preżent. Michael, jien naħseb illi jekk dak li jkun ma jagħtix qafas jew sistema jew metodoloġija lill-oġġett li qed jiġi studjat li jista' jkun soċjetà sħiħa ma jifhem xejn. Imma kif jagħtih qafas ma jifhimx biżżejjed. U li jolqotni f'dan il-paradoss huwa kif ipprova javviċinah għalkemm mhux b'sens etnografiku u mhux b'dar kliem ta' qafas li qed ngħid jien. Kif ipprova javviċinah Hans-Georg Gadamer.
speċjalment bil-kelma preġudizzju, li hu juża f'sens totalment pożittiv. Jiġifieri apparti milli argumenta li l-preġudizzju huwa inevitabbli, jargumenta wkoll li hu neċessarju. Għax mingħajr ma titlaq minn dak li hu jgħidlu għarfien ta' qabel, foreknowledge, fi traduzzjoni fl-Ingliż hija foreknowledge, li huwa l-qafas metodoloġiku sistematiku tiegħek, it-teorija tiegħek, Levi Strauss, anke l-idea ta' tabu, pereżempju, li hija marbuta fl-istudji strutturalisti kif taf inti anke mar-riżorsi u mal-ekonomija, jiġifieri mhux mal-ħażin per se fih innifsu, imma ma dak li huwa aċċettabbli tagħmel jew le għax jaqbillek ekonomikament. Għax inti qed tuża r-riżorsi tal-art, tal-familji, tal-gruppi soċjali, eċetera. Gadamer jirraġuna illi il-preġudizzju huwa utli u huwa ta' benefiċċju biex inti ikollok punt ta' tluq, punto di partenza sewwa. Imma mbagħad hemm l-oġġett li qiegħed tistudja li għandu l-kuntest u l-preġudizzji tiegħu. U allura daw se jaħbtu. Jiġri prattikament inti għandek żewġ sistemi li finalment fil-proċess ta' interpretazzjoni se jiffurmaw sinerġija. Għalhekk imbagħad minn Gadamer l-ermenawtika l-istudju tal-interpretazzjoni mxiet għal Ricoeur. Għax Ricoeur ħareġ ktieb sħiħ fuq da. The conflict of interpretations. Li mill-ġdid għal Ricoeur huwa mhux biss neċessarju, ma inevitabbli. Jiġifieri huwa inevitabbli li Freud jiltaqa' mas-sistema ta' Jung u Jung jerġa' jlaqqa s-sistema is-sinerġija bejniethom mal-miti l-antiki u mal-kunċett tal-arketip u mal-kunċett ta' subkonxju kollettiv. Għaliex għax dak huwa il-mod kif il-bniedem jikber kulturalment. Meta għandek żewġ sistemi jtisbru f'xulxin, jgħid Ricoeur, jiġifieri. Issa di ġiet ħafna f'moħħi waqt li qed argumenti, speċjalment meta inti bdejt tagħmel il-puntin naħseb validissimu, illi apparti dal-fatturi kollha ta' preġudizzi, għandna mbagħad il-fattur fundamentali li kollox hu metamorfiku. Kollox qed jiċċaqlaq waqt li jien qed naqbad jien tiġini l-analogija ta' Locke f'moħħi ta' kif nippruvaw naqbdu l-lingwa tagħna stess, qisna xi ħadd qiegħed jipprova jibni d-dajsa waqt li qed jaqdef fiha ġol ilma. Huwa kunċett veru interessanti għax jurik dak illi qed jisfidana waqt li qed nippruvaw naqbdu f'sistema, is-sistema qed tevolvi, jiġifieri kollox huwa relattiv. L-eżempji naħseb li huma interminabbli. Jiġifieri jibda mill-żarbun iż-żgħir tat-tfal illi ċerta nisa f'ċerta tribujiet Ċiniżi ikollhom jilbsu sagbar għax huwa mifhum bħala forma ta' sbuħija u daw jiddeformaw saqajhom b'tali mod li għalina dak li hu sabiħ għalihom jidher mankament. Kompli iċriki mal-onq li aħna dejjem konna minn għalina żgħar qed itawlu l-onq f'ċerta tribujiet Afrikani meta fil-fatt qed iniżlu l-qafas tas-sider l-isfel u l-ġwienaħ tal-ispallej l-isfel. U iqpaddej P.T. Barnum bil-Ripley's Believe It or Not, għadni kemm żort wieħed mill-mużawijiet, ġifi dak kien idur id-dinja sal-miljonarju jiġbor l-iskerzi tan-natura mid-dinja u fosthom issib ir-ras tal-bniedem imċekkna bi proċess imma elaborat u ritwal sħiħ jien kont naħseb għal gost u biex ibeżżaw. Fil-fatt huwa ritwal f'ċerta tribujiet Afrikani anki kannibali illi meta joqtlu lill-avversarju tagħhom jew xi ħadd minn tribu oħra kienu jemmnu illi ir-ruħ se tibqa' titkellem mill-ħalq tal-ġisem mejjed. U allura ħolqu dar ritwal sħiħ ta' proċess ta' tiċkin tar-ras bifwar u proċess sħiħ
li mbagħad iħitula il-ħalq u jdendluha. U dak huwa l-mod kif inti kkontrolla il-kliem ħażin li se joħroġ mill-ġisem, mir-ruħ mill-ġisem li inti qtilt. Huwa l-uniku mod. Hekk ma tagħmilix uħud minnhom il-familji tagħhom kienu jiġġennu. Għax jikkonvinċu ruhom li kull ħaġa li qed tiġrilhom hija mill-magħmul ħażin li għadu qed joħroġ mill-ġisem milli qatlu. Sa taw qed ngħidu tribujiet uħud minnhom kannibali. Mara r-ritwal kemm hu elaborat. U l-aħħar punt żgħar skużani li ħadd it-tul, imma ta' Stephen Greenblatt għax dan naħseb għandu ħafna x'jaqsam ukoll mal-culture studies. U Stephen Greenblatt jirraġuna fuq minnhom, issa dan qed ngħidu esponent ewlieni sewwa f'dar qasam. Illi is-sistemi li nistgħu napplikaw b'da minn prop fin-narrattiva Levi Strauss, is-sistemi nistgħu napplikaw tant huma preġudikati u tant huma interminabbli li l-unika tama li ħanna llum jgħid Stephen Greenblatt huwa li naqbdu eżempju ta' migrazzjoni kulturali, ta' kostrutt kulturali qed jiċċaqlaq u nsegwuh. U jgħid kważi aħjar minn sistema issegwi ramifikazzjonijiet tiegħu. Jiġifieri, pereżempju taqbad il-kelma sorbet fl-Ingliż u titlaq minn ġelat u mbagħad titraċċa għall-Franċiż sorbet, mbagħad mill-Franċiż għal sorbetto fit-Taljan, minn sorbetto fit-Taljan għat-Tork xarbet, minn xarbet Tork terġa' tiġi għal-lingwa tagħna Semitiku xarba. Jiġifieri ara ramifikazzjonijiet. Tant il-frijaj tant huma mifruxin illi Stephen Greenblatt tisar konklużjoni aħjar taqbad eżempju tibda tara il-kreattività umana f'dan iċċaqliq minn grupp etniku għal. Grazzi. Da żgur naqbel miegħek li vera kull qafas teoretiku mingħajr qafas teoretiku qiegħed biss tiġbor informazzjoni, probabbli ħad tiġborha b'mod pjuttost bla ebda metodu, jiġifieri. Għax anke metodoloġija teoretika wkoll ħad tgħidlek inti li mi l-informazzjoni li hija valida. Issa fl-antropoloġija kważi dak il-preġudizzju nippruvaw innaħħuh billi kważi ngħidu li kull informazzjoni hija valida, l-kulur tal-art hija biċċa informazzjoni valida potenzjalment. Ma nafux, forsi fil-libreriji hemm ritwal hawn Malta li l-art tkun skura. Imma ħankunu nafuha biss la darba osservajna din l-art u forsi osservajna libreriji oħrajn u naraw hemmx dak il-pattern. Kultant ċertu skoperti ġew minn xi ħaġa li tkun inkitbet f'xi test folkloristiku. Pereżempju fil-każ tar-ritwal tat-Tarantiżmu De Martino kien qed jħares każijiet fejn pereżempju persuna bdiet tagħmel ir-ritwal u r-ritwal ma kienx effikaċi, ma kienx qed jaħdem, il-fejqan ma kienx qed jiġi. U mbagħad xi ħadd qal ma sekonda x'inti qed taqbeż pass. Inti x'kont qed tagħmel meta gidmitek il-brimba. Issa nerġgħu ngħidu li dil-brimba fil-verità la hija velenuża, la probabbilment kienet involuta fl-inċident veru, imma din pereżempju tgħid jiena gidmitni brimba waqt li kont qed naqta' l-weraq tat-tabak. U din qed tagħmilha importanti li jkollok il-weraq tat-tabak. Dejjem kien hemm dawn l-affarijiet li jieħdu l-persuna lura għal dak il-mument ta' l-ewwel gidma. U l-loġika saba f'xi ħaġa li kien inserta kiteb Leonardo da Vinci meta kien qed jikteb sensiela ta' veleni u l-effetti tagħhom. Kiteb il-velenu tat-tarantula għandu l-proprjetà li l-bniedem jżommu fil-propensità li kien fil-mument li ngidem. Jiġifieri kienet xi ħaġa li nkitbet fi żmien rinaxximentali, imma li b'xi mod dik il-loġika bla miktub kienet għadha qed tiġi prattikata fis-seklu 20. Mingħajr ma n-nies jafu għal xiex, jiġifieri, imma kull ma jafu li jekk ma poġġejtx il-weraq tat-tabak ir-ritwal mhux qed jaħdem. Fl-istess ħin huwa vera wkoll li kull teorija għandha l-limitazzjonijiet tagħha, kif kont qed insemmi pereżempju l-funzjonaliżmu li huwa assoċjat ma' Durkheim u Mauss jurina kif is-soċjetà tiffunzjona, ma nafu li s-soċjetà mhux dejjem tiffunzjona.
fejn ma tiffunzjonax jew fejn ma tiqpax l-istess, għax tiffunzjona fil-funzjonalizmu tfisser is-soċjetà tiqpa dik li tiqpa l-status quo. Fil-verità nafu li s-soċjetà hija dinamika u l-funzjonalizmu huwa tajjeb ħafna biex jispjega l-affarijiet li jibqgħu l-istess, mhux ma jaħdimx biex jispjega l-affarijiet li jinbidlu. L-istess ħaġa, l-istrutturalizmu huwa tajjeb ħafna biex jispjega ċertu affarijiet, imma mbagħad ma jispjegalekx affarijiet oħra. Il-postmodernizmu jiftaħlek li inti sa ċertu punt huwa kważi simili għal dak li qed tgħid inti fil-fatt Foucault fost il-metodi li kellu l-metodu ġeneoloġiku li huwa pjuttost qrib għal dak li kont qed tuża inti fl-etimoloġija tmur lura u kien qed iħares anke lejn jinnaf istituzzjoni soċjali, pereżempju l-klinika tat-tabib minn fejn ġiet. Again, nidħlu f'dak il-kunċett ta' imponderabilità ovvja li jekk jiena ma niflaħx għamur għand it-tabib u t-tabib irid niltaqa' miegħu fil-klinika. Ma fijiex erf, imma dik il-klinika minn fejn ġiet bħala istituzzjoni. U wieħed jista' jara jidur lura jara dik l-istituzzjoni kif format u hemmhekk jidħlu l-kunċett ta' mart, kif żviluppa, kif fimnieh matul iż-żmien. Jiġifieri it-teorija fil-verità hija u sa ċertu punt fl-esperjenza ta' ħafna antropologi trid toħroġ hemm b'xi formazzjoni teoretika. Ma trid dik il-formazzjoni teoretika trid tkun miftuħa biżżejjed li tinbidel skont inti x'ħassib. U fil-verità ħafna drabi kollha tinbidel, jiġifieri li inti tmur b'formazzjoni teoretika u żomm riġidament magħha hemm il-potenzjal li inti toħroġ hemmhekk u tibda jew tieħu l-informazzjoni selettivament, jiġifieri inti tosserva biss, forsi anke inkonxjament l-affarijiet li konfermaw it-teorija tiegħek. U fil-fatt ħarsu lejha l-istampa relatata mat-taħdita li jmissija ta' Margaret Mead li kien hemm ħafna minn dal-dibattitu fuq it-tfittix tagħha. Nagħtikom ftit toma ta' x'kien id-dibattitu. Bażikament Margaret Mead kellha teorija li l-mod ta' kif jitrabbew it-tfal fil-punent, speċifikament fl-Amerika ta' żmienha, jiwassal għal ħafna komplikazzjonijiet psikoloġiċi. U kellha din l-intwizzjoni li forsi f'soċjetajiet oħrajn il-mod ta' kif wieħed jitrabba, il-mod ta' kif wieħed jiġi mallem jew dwar is-sesswalità jew jitħalla jesperimenta dwar is-sesswalità. L-adolescenza li aħna nassoċjawha ma' punt kritiku, punt problematiku f'ħajjitna, f'soċjetà oħra taf ma tkunx u din marret f'post li kienet kolonja Amerikana, li kienet American Samoa, u ħasbet li sabet dis-soċjetà. It-tfajliet li kelmet kienu qalula li aħna jekk iridu norqdu mal-ġuventur ħadd mhu ħajindaħlilna u rat li dawn ma kellhomx ħafna mill-angst li jkollhom l-adolescenti Amerikani u ħarġet dal-ktieb. Xi ħadd ieħor ħareġ ktieb kritiku fejn dan mar intervista lil dawn it-tfajliet li issa saru nisa u dawn qalula le din ġbidnilha saqajja, dnilha ħafna affarijiet, rajniha qed tibla koll. Madan kollu, il-verità tasar, diffiċli tasal għalija, għax forsi dawn meta kibru ħassuhom imbarazzati fuq x'kienu qalu, jiġifieri jista' jkun li huma stess bidlu l-istorja. U bekk il-metafora li għattinti tad-dajsa, isa naqra fil-fatt il-metafora ta' Geertz li aħna qed ninżġu l-maqbuta waqt li aħna maqbudin fiha. U finalment dak huwa l-punt li ħanasal fit-tielet taħdita li fil-waqt li aħna qegħdin nippruvaw nifhmu n-nies x'aqbut qed jinseċ ta' tifsir, jiena qed nipprova nifhem il-ħadd ieħor kif qed jara l-affarijiet, fil-verità biex noħloq dik in-narrattiva qed ninseċ l-aqbut jien stess. Madankollu fl-esperjenza prattika jisu l-iktar proċess li jagħmel sens u li inti tmur b'ċertu formazzjoni teoretika. Imma tħalli l-osservazzjoni tinforma u tbiddel l-informazzjoni teoretika. Li inti ma tmurx hemm b'sens ta' hypothesis testing, mhux inti mort hemm biex tara jekk
it-teorija tagħmilha l-ixkrum tiegħek biex inti tifhem. Imma mbagħad tħalli l-materjal jimexxik ukoll. Ma nafx hemm xi kummenti jew xi mistoqsijiet oħrajn? Jena dejjem ikolli ġlieda kbira ġofija biex jekk għandix nolli jidi u nitkellem, sewa xi ma dejjem ħaġa sovvertiv. Waħda mill-ewwel sentenzi li qed inti kienet illi meta riċerkatur joħroġ il-barra mid-dar biex jagħmel riċerka, sewa malli jaqbes mill-adba l-barra. Ikun diġà kondizzjonat mill-fatt li hu ġużigat meta joħroġ mid-dar, ġifieri se jara dak li jrid jara hu, dak li hu kapaċi jara hu, dak li jħossu se janalizza kif iħossu. Issa din hija verità kbira. Dan ifisser li dak li jara ġużigat hu suġġettiv. Imma jiena kuntentissimu li nġużikat, u nittama li anki inti, ġifieri il-fatt li inti tkun suġġettiv. Ma nafx skoprejt li nġużigat. Nittama li inti kontent li inti Michael Degwara cosa. Il-fatt li tkun suġġettiv huwa parti mill-logħba sewa. Issa jiena nagħmel dak li għandi nagħmel. Ngħid dak li għandi ngħid l-soċjetà wara kollox dak li nagħmel li mhux eżerċizzju għalija personali ma se nesponih l-soċjetà rrid nara jekk jinbih jekk is-soċjetà taċċettah ikun validu. Jekk le, ix-xogħol ma jkunx. Ma jiena x-xogħol li għamiltu u ma nistax nagħmel xogħol ieħor ħlief dak li kapaċi jara ġużigat. Ħaniprova intik eżempju. Jiena pereżempju fis-snin 60 kont dak l-10 snin kont miexi bejn it-tfulija u z-żożija. Issa fis-snin 60 beda t-turizmu f'Malta. Huma li beda t-turizmu mis-suq Ingliż. Eventualment ġol Ingilterra kien hemm xi ħaġa nies jgħidulhom travel writers. Daw ġew Malta u bdew ħerġin il-kotba fuq Malta ukoll. Issa jien niftakar ta' veru żagħżugħ fil-bidu li qrajt xi żewġ kotba minnhom dawn. U ma kinux negattivi hekk imma xi ħin jew ieħor 3 jew 4 darbiet fil-ktieb. Ngħid hija Madonna da veru qabada minn sieqa del-biċċa sewa ma fehmix. Issa il-verità hi illi biex jagħmel kollox tajjeb, da travel writer rrid ma jiktibx il-ktieb. Għax hu bħala Ingliż li se jiġi sewa se jara xi ħaġa u jifhimha ħażin, imma da travel writer se jikteb u l-Ingliżi se jaqrawha din u se tkun effettiva jew mhijiex. Jiġifieri li qed nipprova ngħid jien hu li m'għandniex għalfejn noqogħdu nsibu ħafna raġunijiet filosofiċi għaliex aħna jinteressana das-suġġett bħal meta xi ħadd qal għaliex tlajtek il-muntanja. Għallu għax kienet qudiemi, because it's there, sewa. Ġifieri aħna sempliċement illi moħħna huwa kurjuż fuq dawn l-affarijiet u se jħares lehom se jipprova jitgħallem minnhom sewa bil-mod tagħna. Ħanieħu eżempju ieħor, pereżempju semmew il-ħrejjef ta' Magri. U hawnhekk intqal qisu li dawn hemm xi ħaġa nieqsa minn karattri ċatti u l-kuntest imma il-verità hi il-problema ta' dawk il-ħrejjef li aħna tlifna l-kuntatt emozjonali mal-lingwa tagħhom, mal-lingwa dak il-Malti. Ma nistgħux inġibuh lura issa. Issa jiena qed ngħid hekk għax jiena niftakar in-nannieti sewa li kienu nies il-litterati eċetera. U inħoss illi nista' nifhem tikka ngħidu aħna jekk nannu kien jgħidli pereżempju jgħidli dari, nannu kellu ħafna elija, kellu ħafna raba, sewa allura kien kollu bżonn lejnuna. Dari kienu jiġu in-nies fuqek u jgħidulek tridux għażżieqa, tridux għażżieqe. Għażżieqe. Issa din jiena rrid noqgħod nispjega jilek naħseb jien sewa ġifieri ġifieri aħna ngħidu forsi tiftakar inti ngħidu intix nisrani jew żagħżugħ wisdi. Ġifieri il-ktieb kien jgħid intix nisrani. Dik kienet forma mid-dera komuni ħafna sewa. U dawn li nandu kien tridux għażżieqa, għandkom bżonn xi ħadd li għażaq sewa. Issa inti kif taqbad tagħmel biex tispjega l-kuntest storja li hi miktuba kollha b'dak il-lingwaġġ ma tasalx sewa. Ġifieri Magri ma setax kważi joħloq kuntest. Il-verità hi li jekk dawk il-ħrejjef ta' Magri xi ħadd ma jaqbadhomx u itihom is-suġġettività tiegħu biex jagħmilhom tajbin għalina dawk il-ħrejjef ta' Magri se jibqgħu mitlufin. ċertu sens, mux se jkollhom l-effett, sewa ġifieri ġifieri l-istess bħalma ġara bil-blaħwa Grimm ngħidu aħna. Aħna li nafu huwa l-istejjer
kif huma fil-kontest modern tagħhom. U dak huwa l-effett kbir tagħhom. Ta' xejn kważi nkunu nafu li veru dilettant l-isfond kulturali tagħhom infejġew kemm kienu jinnaf raffi u zorri sewa x'aħna. Issa l-effett tagħhom huwa l-effett modern bil-mod ta' kif nagħmlu aħna sew. Jiġifieri jiena naħseb illi m'għandniex għalfejn noqogħdu ikonna ħafna kriżi ta' kuxjenza għaliex il-riċerka tagħna mhix safja. Assolutament. Jiġifieri aħna sempliċement illi se nagħmlu r-riċerka suġġettiva tagħna għax moħħna jaħdem u irrid l-informazzjoni. U kull informazzjoni kollha fid-dinja isservi biex aħna nirrazzjonalizzaw l-istampa tal-univers li għandna biex niffurmaw il-mitoloġija tagħna. U dak fih innifsu huwa eżerċizzju validu li kull bniedem intelligenti li jagħmel, allura m'għandniex għalfejn noqogħdu ikonna kriżijiet tal-kuxjenza. Noħorġu aħna nkunu kemm jista' jkun oġġettivi, imma nafu li fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol tagħna se jkollu aġenda, se jkollu fema, se jkollu suġġettiva tiegħu mingħajr ma noqogħdu nfittxu ħafna kriżijiet. Ħafna skużi. Le, assolutament, u ma naħsibx, anzi, pjuttost argumentajt li l-ebda riċerka mi safja u l-mannix, anzi li huwa kontraproduttiv li nippruvaw noħolqu b'xi mod riċerka safja, kontraproduttiv u anke diżonest għax jekk jiena nagħmel osservazzjoni soċjali li jiena m'iniex qiegħed fiha, qed nagħmel bħal dak ir-ritratt fejn tella l-liżar qed nagħti lili nnifsi. Li rrid noħroġ dak il-punt imma kien parti minħabba li l-antropoloġija żviluppat storikament mill-ambitu xjentifiku, issa fl-ambitu xjentifiku s-suġġettività hija dnub. Speċjalment fix-xjenza pożittivista. Fil-verità anke xi ħadd bħal Charles Darwin li llum huwa eroj tax-xjenza kien diskreditat mix-xjenza ta' żmien u raġuni li fil-verità Charles Darwin ma kien qed jagħmel l-ebda xjenza esperimentali u kien qed josserva u jipprova jagħmel sens minn dak li jagħmel madwaru li sa ċertu punt nagħmlu fl-antropoloġija. Jiġifieri il-fatt li l-metodu tiegħu kien qed jivarja minn dak li kien meqjus bħala l-metodu xjentifiku, diġà Charles Darwin tefaqlu bastun fir-roti. Rigward Magri għandi ħafna ammirazzjoni lejh, jiġifieri huwa wieħed mill-eroj personali tiegħi kemm għall-aspett ta' kif ippreserva dawn il-ħrejjef li jiena niftakar lin-nannu tiegħi jgħidhom u speċjalment meta in-nannu kontatt l-istress dawk il-ħrejjef tipo x'sar minnhom u mbagħad bdejt insibhom f'Magri bdew jiġu ħafna memorji magħhom. Jiġifieri dak huwa wkoll saf li jiena żidt mill-memorja personali tiegħi fuq l-istajjer li traskriva Magri. Huwa eroj personali tiegħi wkoll għal mod ta' kif uża l-ħrejjef biex jiskopri iktar siti arkeoloġiċi li hija bellezza. Madankollu li kont qed ngħid li meta naqra l-Magri kien qed jaħdem bl-standards ta' żmienu, imma tiġini kurzita kbira min kienu dawn in-nies li kienu qed jirrakkontawlu l-istejjer. U naf li saret xi riċerka u f'ċertu każijiet għandna ftit iktar informazzjoni milli f'każijiet oħrajn, imma li rrid ngħid li huwa interessanti li nkun naf li din l-istorja pereżempju ġiet mix-Xewkija Għawdex, imma jkun ferm iktar interessanti wkoll li kieku nkun naf xi affarijiet dwar il-persuna li rikkontatomlu f'liema sitwazzjoni rrakkuntata, x'kienu l-interazzjoni bejniethom. Jiġifieri hemmhekk Magri kien qed jipprova nerġa' ngħid bl-standards ta' żmienu u kien qed jipprova jsib il-ħrejjef, kien qed jipprova jiktibhom qabel ma jmutu. Hemm kwistjoni ta' lingwaġġ, hemm kwistjoni wkoll ta' simboliżmu, jiġifieri pereżempju ħareġ ktieb għat-tfal u għal-kbar bil-ħrejjef Maltin, l-episodju fejn il-ġilda tal-tom il-prinċep jaqxruha ħajja u jużawha bħala ħasira, naturalment ma ġietx inkluża għax mhijiex xi ħaġa li hija meqjusa aċċettabbli fis-sensibilitajiet tal-lum. Jiġifieri hemm ħafna interpretazzjoni u nerġa' mur għal dik id-differenza bejn storja u wirt, jiġifieri hemm
l-aspett ta' l-istorja kif inkitbet u hemm l-aspett ta' jiena x'interpretazzjoni nagħmel jien li hija l-interpretazzjoni tiegħi u inti possibilment toħroġ b'interpretazzjoni differenti. Le, jiġifieri suġġettività anzi hija biex nuża li attenti inevitabbli u neċessarja. Anzi, tista' tintuża biex wieħed ikollu iktar fejn fuq dik is-soċjetà. Jiġifieri pereżempju jekk jiena studjajt dar ta' irġiel homeless, il-fatt li jiena raġel affettwat mhux biss l-osservazzjonijiet fis-sens ta' jiena xi perċepejt, imma anke n-nies kif interaġixxew miegħi. Li kieku dak l-istudju għamlitu marra possibilment kien ħajkun differenti ħafna u xorta kien ikun validu. Imma l-osservazzjonijiet u l-interazzjonijiet man nies kienu ħajkunu kienu ħajkunu differenti sostanzjalment. F'dawn l-ambjenti wkoll huwa interessanti li wieħed jara n-nies kif jinterpretaw lilek għax vera inti qed tmur hemm u tipprova tifhem lin-nies, imma n-nies ukoll qed jippruvaw jifhmu lilek. Fil-fatt f'dik ir-riċerka tal-homeless kien hemm żewġ fażijiet tar-riċerka tiegħi, waħda fejn kont qed inżur din l-istituzzjoni u oħra fejn għamilt żmien ngħix. Issa hemmhekk skoprejt li huma kien hemm jisu żewġ kategoriji fil-kosmoloġija tagħhom jekk nistgħu ngħidulha hekk. Jew inti staff jew inti resident. U jiena rnexxieli minn staff insir resident u nerġa' nsir staff. Imma dik l-interazzjoni fiha nnifisha ġallitni nifhem li huma qed jikkategorizzaw qed jipolarizzaw għandhom din l-istruttura li qed joħolqu staff versus resident. U li kollox huwa bbażat fuq l-interazzjonijiet bekk jisni jiena għamilt tranzizzjoni minn stat għal ieħor u lura minkejja li fil-verità la kont wieħed u kont l-ieħor. Imma dik kienet laqbuta tat-tifsir li inti żġett f'dak il-kuntest. Deċida jekk inti nexxilek x'issir resident. Huma, le huma. Luli mela ġejt wieħed minna issa. Nirringrazzjaw il-Michael ta' din it-taħdita xinkella nagħmlu Nixtieq nirringrazzjaw kol Klab Kodba Maltin illi għajna biex norganizzaw daw it-taħdidiet u niltaqgħu bħallum ġimgħa għat-tieni taħdita. Nsejt kien jisimha l-kaxxa tal-għodda. Grazzi ħafna. Grazzi.